Merhaba u grazzi tal-ħassegu dan il-webinar. Webinar li għardar boħri tiġi organizzat mill-Awtorità Maltija għas-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol, l-OHSA. Flimkien mal-Aġenzija Ewropea għas-sigurtà u s-saħħa fuq posta x-xogħol. F'dan il-webinar ħaraw diversi presentations fuq suġġetti verament interessanti, suġġetti ħajamluna familjari ma' suġġett tas-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol. Fil-fatt ħanaraw il-cost and benefits ta' s-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol, ħajkollna wkoll introduzzjoni għar-regolamenti ta' s-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol, ħanaraw ukoll l-awtorità ta' s-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol li tinforza r-regolamenti. Ħanaraw ukoll il-General Principles of Prevention li huma prinċipji ġenerali li minnhom joħorġu kif il-qafas ta' kif għandhom jiġu applikati miżuri ta' prevenzjoni u protezzjoni. U fl-aħħar nagħlqu b'żewġ suġġetti importanti ħafna. It-Risk Assessment u l-Health and Safety Policy. Grazie. Merba, f'din il-presentation ħanħarsu lejn is-suġġett tas-saħħa u s-sigurtà mill-enti legali. Ħanaraw dawk il-kunċetti li għandna bżonn inkunu familjari magħhom biex inkunu nistgħu niffurmaw is-sistema mal-ġerjali tas-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol. Bħala suġġett wieħed vast ħafna u impossibbli nduru kollox fil-ħin allokat għalina, allura li ħanagħmlu ħandur dawk l-aspetti li għandna nkunu nafu sewwa biex b'hekk aħna nkunu nistgħu nagħmlu pedament tajjeb għas-sistema mal-ġerjali li għandna jkollna fuq il-posta x-xogħol. Il-qasam tas-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol u regolat liġi speċifika. Il-liġi tikkonsisti fatt prinċipali li huwa dwar l-awtorità għas-saħħa u s-sigurtà fuq posta x-xogħol, kapitolu 44 tal-Liġijiet ta' Malta, u minn dan għadd imbagħad joħorġu diversi regolamenti li hija leġiżlazzjoni sussidjarja. Ir-regolamenti japplikaw b'mod differenti, għandek regolamenti li japplikaw b'mod ġenerali, ġifri japplikaw għal-kull posta x-xogħol. U għal-ħaddiema kollha, bħal pereżempju is-sinjali, ir-regolamenti tas-sinjali jappikaw għal kulħadd. Għal kull posta x-xogħol rispettivament jekk inti taħdim x'uffiċċju jew ġa xi fabbrika jew ġa xi barriera. Mbagħad għandek regolamenti li jappikaw biss għal ċertu setturi, bħal pereżempju regolamenti tal-kostruzzjoni. Is-siti ta' kostruzzjoni huma regolati b'avviż legali b'mod speċifiku. Ovvjament dawn ir-regolamenti ma jkunx jappikaw għal postijiet tax-xogħol oħra bħal hotels jew uffiċċji, ma jkunu jappikaw biss għal dawk is-settur partikolari. U mbagħad għandek ukoll regolamenti li japplikaw għal ċertu perikli, bħal pereżempju kien inti għandek xogħol li jinvolvi l-użu tal-kimika, mela hemmhekk għandek regolamenti li jikkonċernaw l-użu tal-kimika biss. U mbagħad għandek jekk għandek pereżempju xogħol ta' tqandil, għandek regolamenti li jikkonċernaw it-tqandil fuq il-post tax-xogħol, ġi jkunu regolamenti li jikkonċernaw biss il-periklu partikolari. U mbagħad għandek regolamenti wkoll li jikkonċernaw individwi partikolari, bħal pereżempju jekk inti għandek ħaddiema żgħażagħ li għandhom inqas minn 18-il sena, hemmhekk għandek avviż legali li jikkonċerna dawn il-ħaddiema. U l-istess jingħata dawk il-ħaddiema li huma female workers li jkunu breastfeeding, pregnant jew inkella jkunu saru ommijiet b'mod reċenti. Dawn ukoll għandhom regolamenti li jappikaw għalihom b'mod speċifiku. Għalhekk importanti li qabel ma naraw li ma regolamenti jappikaw inkunu nafu naqa s-settur, l-attività ta' xogħol, l-individwu involut, il-periklu li jkollna fuq post ta' xogħol biex b'hekk jkollna gwida li regolamenti saw japplikaw jew ma japplikawx għal post ta' xogħol tagħna. Meta persuna jikser il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà jkun qed iwettha offiża kriminali. Fil-fatt meta persuna jinqabad li jikser il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà jittieħdu passi legali fil-konfront tiegħu. Il-passi legali jittieħdu billi jitressa quddiem il-qorti tal-maġistrati ġudikatura kriminali fejn hemmhekk jiġi akkużat mbagħad biksur jew taħt l-att jew inkella taħt ir-regolamenti li joħorġu minn l-istess att. Iżda, jeżistu ċirkustanzi fejn persuna apparti li jkun akkużat taħt il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà jkun ukoll akkużat taħt liġijiet differenti bħal pereżempju f'każ ta' inċident fuq post tax-xogħol li jkollok xi fatalità jew inkella xi korriment, hemmhekk il-persuna jkun akkużat kemm taħt il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà kif ukoll taħt il-liġi oħra bħal pereżempju il-kodiċi kriminali ta' Malta, speċjalment jekk għandek inti fatalità li jkollok allura l-akkuża ta' omiċidju involontarju, kif ukoll ikollok pereżempju persuna weġġa, ikollok akkuża ta' offiża fuq il-persuna. Għalhekk inti jkollok combination, kemm akkużi taħt il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà, kif ukoll akkużi taħt liġijiet oħra għal kodiċi kriminali. Meta persuna jkun tressa l-qorti u jinsab ħati li kisser liġi tas-saħħa u s-sigurtà,
E me kanë ndek pinë, ja për ka ofta kërka zijet. Për fatë, ladë bua l'autoritas sa hau sigurta, i regular pinë një persona i seher më të instapati. Sa persona i kun instapati i seher, jo në kella sentenze da prigjuneria le matë kun shikta min sentin. Jo në kella multe le matë kun shikta min 400 ose 800 euro. Issa, jista i kolo ku kol ka zijet, fejnë kem të herë prigjuneria ki fu kolir multa vda, gjithë sa të herët ne ljuma. A parti jek, kif se mejna levor, jista i kolo ku kol akuzi taht ligji differenti, par per esempio omicidium volontario taht il codici criminale. F'dak il-każ, l-għatja minnaċċara li fejn għandek akkużi biss taħt il-liġi ta' saħħa u sigurtà, minn hemmhekk japplikaw il-pini li joħorġu taħt l-att. Iżda, jekk ikollok ukoll akkużi li huma aktar serji, bħal pereżempju omiċidju involontarju, minn hemmhekk japplikaw il-pini tal-iktar offiża li hija gravi, jiġu ma japplikawx il-pini tal-liġi ta' saħħa u sigurtà. Importanti nkunu nafu għax inti ovvjament bda jkollok ċertu akkużi, jkollok pini iktar għoljin minn dawk stipulati mill-att. Jeżistu ċertu ċirkustanzi fej persuna li jkun kisser il-liġi ta' saħħa u sigurtà minn flokki tresa l-qorti jingħata multa amministrativa. Jekk tingħatax multa amministrativa jew titellax il-qorti hija diskrezzjoni tal-OHSA, tal-awtorità. Ovvjament hemm ċertu affarijiet li wieħed jissodisfa biex jingħata multa amministrativa minn flokki tella l-qorti. Bħala multa amministrativa tista' tkun jew ta' 250 euro, jew ta' 450 euro. Skont il-każ għandek lista ta' x'inhuma l-ksur tar-regolamenti u l-multa li tkun għandihom biex tintkuntaf li ma' multa ħatinata jew le. Jekk il-multa ma titħallas 215 il-ġurnata li inti tkun irċivejta, hemmhekk imbagħad titella l-qorti u d-qorti tal-Maġistrati. Jista' jkun ukoll il-każ li persuna ħosni għandu jappella minn din il-multa. Fil-fatt persuna jista' jappella mill-multa u jekk l-appell jintlaqa' hemmhekk il-każ jaqaf hemmhekk. Jekk l-appell ma jintlaqax, ikollok jew tħallas il-multa jew inkella taħżel tikkontesta u tidher quddiem il-qorti tal-Maġistrati. Issa ħanaddu naqra l-elementi essenzjali biex ikollna sistema maniġerjali tas-saħħa u s-sigurtà. Waħda mill-iktar affarijiet importanti li nsibu fir-regolamenti tas-saħħa u s-sigurtà hija dik li jgħidu l-General Duty of Care. Bażikament dan huwa obbligu ġenerali. Ninsibu fl-adwa l-autorità s-saħħa s-sigurtà fil-post tax-xogħol u dal-obbligu ġenerali jinfetaħ f'diversi obbligi mbagħad fir-regolamenti joħorġu minn taħt l-att. Min-naħa tal-ħaddiem għandu l-obbligu ġenerali jħossib is-saħħa s-sigurtà tal-persuni kollha li jistgħu jiġu affettwati mhix xogħol jkun qed isir għalih. Meta qegħdin ngħidu l-persuni kollha ġifieri, kull persuna li tista' tintlaqat mhix xogħol jkun qed isir għal minn ħaddiem. Jekk inti pereżempju qed tarma' scaffolding ma' binja, tittara li la jweġġgħu l-ħaddiema tiegħek. U laqsa jweġġgħu persuni li jkunu għaddejjin fil-viċinanzi tal-scaffolding. Il-ħaddiem ukoll għandu obbligu ġenerali li jħossib is-saħħa u s-sigurtà tiegħu kif ukoll ta' min jista' jiġi affettwat mill-azzjonijiet jew l-ommissjonijiet tiegħu. Eżempju, kien qed toppera fork lifter, titissuq b'mod tajjeb li ma twiġġax inti, u titissuq ukoll b'mod tajjeb li ma twiġġax il ħadd ieħor. Fil-fatt, mhux l-ewwel darba li jitresqu ħaddiema stess li jkunu kissru dan l-obbligu ġenerali. U minnaħ mat min jaħdem ma rasu u kol għandu dal-istess obbligu li jħossib is-saħħa u s-sigurtà tiegħu u jħossib ukoll is-saħħa u s-sigurtà ta' min jistgħu affettwat l-azzjonijiet tiegħu u l-missjonijiet tiegħu. Legal notice li importanti ħafna dik il-General Provisions for Health and Safety at Work Regulations. Bażikament din il-legal notice toħloq fiha l-iktar kunċetti importanti li jiffurmaw is-sistema maniġerjali tas-saħħa u s-sigurtà fosthom l-informazzjoni, it-taħriġ, il-risk assessment, il-health surveillance, eccetera, eccetera. Għalhekk importanti li qabel ma nduru l-regolamenti li nkunu ħanaraw jekk japplikaw xalina fil-post tax-xogħol, inħarsu waħda sewwa lejn din il-legal notice għax fiha l-kuġġett tas-sistema maniġerjali tas-saħħa u s-sigurtà. Ir-risk assessment. Fil-fatt, tantu huwa importanti ta' suġġett li għandna presentation dedikata lih. Iżda, biex nkunu nafu eżerċi nuwa risk assessment, bażikament dan huwa eżerċizzju li jsir minn persuna kompetenti, fejn dan il-persuna jara x'inhuma dawk il-perikli li għandek fuq post tax-xogħol u x'inhuma r-riski relatati ma' dawn il-perikli, biex bekk imbagħad jevalwa r-riski li ma jkunux jistgħu jiġu eliminati u minnu joħroġ il-miżuri ta' prevenzjoni u kontroll li għandhom jiġu allokati u jiġu implementati minn ħaddiem. Importanti li dejjem irid isir risk assessment. Risk assessment irid isir tal-post tax-xogħol, tal-attivitajiet kollha u rid jindirizza wkoll mhux il-ħaddiema biss li għandek fil-post tax-xogħol, iżda anki persuni li jistgħu jkunu fuq il-post tax-xogħol, bħal pereżempju klijenti
jo shahati kun gjithë pensiona el poste shorti jak alek importanti di indirizza kur pensiona të stedin të laat me lë periklu u me rësullu i kollok. E rëskësës me të sirë deje, izda, e ligjit e rëkli, fejnë ndë kamë së haddi ma jo waktar, e të sirë bil miktu, mëna, tamru deje, izda, tamru biz bil miktu, fejnë ndë kamë së haddi ma jo waktar. Importante u kolli, da në rëskësës me të manë hallo shemek, u mëna është e kënë zonë që të bdil, fër fatë e kënë të, për ezempju, a da qërë të zminu, ma ke lek shenë, e me jafu kollok qanës ti, ma ke nëmë zonë një të bitë dhe riske sesmet, izda. Ja kënë ti ke lek introduksioni ta shi apara shdit, jo ta shi kim ka shdida, jo ke lek hadim një hargjet pregnant, li abel ma ke lesh persona kënë jetë pregnant, me la me kalura e kollok zonë ta me revizhin ta riske sesmet. Importante, li riske sesmet, ma namlosh unë halluhe mek, u mna e ma në qekja u e ka dush valu du jole, alek importante, në nduroh ta spisu kur me ta i kënë jetë zonë. L-informazzjoni hija xi ħaġa importanti ħafna l-ħaddiema, mela l-informazzjoni llum ma taħdimx. Fil-fatt min iħaddem għandu obbligu ġar li jipprovdi l-ħaddiema b'informazzjoni tajba. U l-informazzjoni tindirizza l-aspetti kollha tar-risk assessment, jiġri meta inti tkun għamilt risk assessment, ħajkollok l-informazzjoni fiha. Il-ħaddiem qed ikun informat fuq x'inhuma riski li ġew identifikati fuq il-post tax-xogħol, dawk ir-riski li jkonċernaw lilu, kif ukoll x'miżuri ħajkun hemm ta' prevenzjoni u protenzjoni biex dawn ir-riski jiġu indirizzati b'mod kemm jista' jkun possibbli. Importanti wkoll li kull proċedura li għandek speċjalment f'każ ta' evacuation ta' ħaddiem, eżempju wkoll f'każ ta' nar, qiegħdu jkunu informati bija l-ħaddiema, ġifier ħaddiema qiegħdu jkunu informati kemm jista' jkun kollox dak li għandu x'jaqsam ma saħħu sigur ta' fuq post ta' xogħol. It-taħriġ ukoll importanti fil-fatt ħafna mill-inċidenti li ninvestigaw aħna bħala awtorità joħroġ ċar li t-taħriġ ma jkunx qiegħed hemmhekk, jew inkella t-taħriġ ma jkunx adekwat. U liġi hija ċar, il-ħaddiem qed jingħata taħriġ adekwat, taħriġ li jkun importanti ħafna u meta għandu jingħata dan it-taħriġ. It-taħriġ għandu jingħata mal-bidu tax-xogħol on recruitment. Meta persuna jiġi impjegat, irid jingħata t-taħriġ. L-iżball huwa li ndaħlu l-ħaddiem, nimpoġġu fuq xi magna u wara xhur imbagħad nagħtu t-taħriġ u hemmhekk ikollok inċident. It-taħriġ irid jingħata wkoll meta jkollok xi transfer jew bidla tax-xogħol, allura t-taħriġ trid tkun ingħatajt ma jkunx għadu validu jew inkella tidħol xi equipment ġdid. Allura inti trid tkun bżonn ikollok bżonn tkun mħarreġ fuq dan l-apparat ġdid. It-tinata u kol meta kremx bdita teknoloġija, jow xie informazzjoni ġdida, jow nkella għandek xie apparat li imbidel il-sistema tijaw, għallura mek jgħolok bżon li t-taħriċ ġenata mil-bidu. Importanti li t-taħriċ jisiru jġripetut kull meta jkun hemm bżonn, kull meta jkun neċessarju, u jingħata għaspejjeż sa minn ħaddiem. Il-ħaddiem m'għandux iħallas għat-taħriċ li jkun jingħata għax-xogħol tijaw. Il-konsultazzjoni u l-partiċipazzjoni tal-ħaddiem huma verament importanti. Fil-fatt, il-ħaddiem qed jiġu konsultati fuq kull ħaġa li għandha x'taqsam mas-saħħa u s-sigurtà u jiġu konsultati minn qabel, mhux l-ewwel isiru l-affarijiet u mbagħad imorru nikkonsultaw mal-ħaddiem. Il-konsultazzjoni tista' ssir jew b'mod individwali jew inkella permezz ta' rappreżentant tas-saħħa u s-sigurtà fuq post tax-xogħol. Minu dan ir-rappreżentant? Bażikament il-liġi ta' mill-ċara li inti taqbad tgħid il-ħaddiem isma' għażlu xi ħadd minn foskom biex jirrappreżentawkom fuq miżuri ta' saħħa u sigurtà. Bħal meta jkollok shop steward imma nflok ikun tal-union ikun ta' health and safety. Issa il-ħaddiem ġifieri jdu jażlu xi ħadd minn foskom biex jirrappreżentahom. Jekk għal xi raġuni jew oħra il-ħaddiema ma jażlux minn xi ħadd minn foskom ma jkunx interessati, mela kemm mbagħad hemmhekk staqal minn ħaddiem li jaqbad u jażel persuna u dan il-persuna mbagħad ikun jiġi meqjus bħala rappreżentant tas-saħħa u s-sigurtà. Importanti li min jassumi dan ir-rwol ma jkollux konflitt ta' interess. Fil-fatt ċertu xogħlijiet jekk inti taħdem ukoll bħala manager hemmhekk ħajkollok naqra konflitt ta' interess ma' dan ir-rwol. Allura importanti li noqogħdu attenti meta nkunu ħanassumu rwol importanti bħal dan. Importanti wkoll li dan ir-rappreżentant jingħata l-affarijiet li għandu bżonn jingħata biex ikun jista' jagħmel dan ir-rwol. Speċjalment jekk inti għandek xogħol importanti ħafna li jinvolvi diversi perikli, allura qed ikollok iktar funzjoni li tkun iktar attent, mela hemmhekk qed ikollok l-affarijiet neċessarji biex inti tkun tista' tagħmel ir-rwol tajjeb tiegħek.
Issa għana raw l-obbligi tal-ħaddim, ħafna nis jaħsbu li ħaddim ma għandhomx obbligi, iżda ikunu se nisparjati. Fil-fatt ħana raw diversi obbligi li għandhom l-ħaddim ma taħt il-liġi tas-saħħa u sigurtà fuq posta xogħol. Wieħed mill-obbligi li għandhom huwa li jagħmlu użu tajjeb mill-makkinarju mill-għodda li jingħataw. Fil-fatt mhux l-ewwel darba naraw inċidenti li jsiru minħabba l-fatt li l-ħaddim ikun traskurat ma jkunx uża l-apparat tajjeb allura hemmhekk ikun qed jikser ir-regolamenti huwa stess. Importanti wkoll li l-ebda ħaddim ma jneħħiex il-gard. Kemm il-darba naraw inċidenti li jkunu saru xi l-ħaddim ikun neħħa l-gard biex ikun jista' jaġġel l-produzzjoni, jew għax inkella jkun dejqitu, jew għax raġuni jew oħra. Ma tistax neħħi gard, ma tistax mis-xejn minn magna jew minn xi apparat ieħor jew minn għodda li tista' inti tweġġa' biha. L-ek inti għandek xi safety guard, ma tistax neħħiha għall-ebda raġuni jew oħra. Importanti wkoll li nagħmlu użu tajjeb lill-ilbis protettiv. Meta ningħataw lill-ilbis protettiv idu nużawh. Kemm id-darba naraw ħaddiema li nagħtaw pereżempju safety boots, jew il-hard hat, jew il-harness, għax raġuni jew oħra ma jużawx. U nagħmlu użu tajjeb minnu. Dik hija importanti ħafna. Importanti wkoll li jekk naraw xi ħaġa perikoluża fuq post tax-xogħol, pereżempju xi nuqqas li jista' jweġġa' għall-inċident, idu ninformaw jew l-employer tagħna jew inkella rappreżentant tas-saħħa u s-sigurtà. Jekk rajna xi ħaġa perikoluża, iġbdu l-attenzjoni, tgħodux tiddejqu jekk intom ħadu tiddejqu ħadkomplu taħdmu fil-periklu. Importanti wkoll li tikkooperaw mal-employer tagħkom u mar-rappreżentant. Għandkom obbligu li tosservaw it-taħriġ li tkunu natajtu, li tosservaw l-informazzjoni u l-istruzzjoni li tkunu natajtu u dejjem tikkooperaw ma' minn ħaddim kollu jew inkella mar-rappreżentant. Issa ħana raw naqra eżempji ta' leġiżlazzjoni sussidjarja. Ovvjament ħana għażlu tnejn għalli għax impossibbli li indirizzaw kollox u għalmenu nkunu naqra nsiru familjari ma' kif ikunu dawn il-leġiżlazzjoni sussidjarja. Fil-każ ta' kostruzzjoni jekk intendek xogħol involvi kostruzzjoni, mela hemmhekk għandek legal notice partikolari. Din legal notice hija importanti ħafna minħabba l-fatt li toħloq dawk il-miżuri minimi. Li għandu jkollok fuq il-post tax-xogħol. Apparti jekk din il-legal notice toħloq dak li jgħidulhom duty holders ġodda. Fil-fatt għandek il-klient li huwa l-persuna li għalih qed isir ix-xogħol fil-ftit kliem huwa l-iżviluppatur u għandek dak li jgħidulu project supervisor li huwa l-persuna li jiġi mqabbad mill-klient biex jħossib is-saħħa u s-sigurtà fuq is-sit ta' kostruzzjoni. F'din il-liġi wkoll insibu dak li jgħidulha health and safety file huwa file li tisib biex niżamm l-informazzjoni kollha neċessarja li qed tagħta mas-saħħa u s-sigurtà u mbagħad għandek dak ukoll il-pjan tas-saħħa u s-sigurtà. Dan ikun pjan li jsir mill-project supervisor li jitqabbad mill-klient biex kulħadd jimxi fuq il-miżuri indikat f'dan il-health and safety plan. U fl-aħħar għandek il-construction notification form. ċertu xogħlijiet li jaqbżu 500 person days ikollhom bżonn jiġu notifikati lill-OHSA. Mekk inti għandek xogħol li jaqbiż dak il-500 person days, hemmhekk trid tinnotifika l-OHSA b'dan ix-xogħol. Se ngħidlkom li inti bħala klient titqabbad project supervisor. Iżda, il-liġi tagħmel eċċessjoni jekk il-klient ikun domestiku, ġifieri persuna li mhux ħajjagħmel ix-xogħol għall-business, mereżempju xi ħadd qed jibni xi sulara li jħod jagħmel xi alterations għad-dar, hemmhekk tiġi meqjus bħala domestic client. Dak il-każ jekk inti domestic client, il-proġett ma jkunx jirrikjedi li jaqbiż dak il-500 person days u kun ħajkollok kuntrattur wieħed biss fil-proġett u ma jkollokx ċertu riski li huma miżlin fis-skeda t-tnejn tal-legal notice 88, minn hemmhekk inti ma jkollokx bżonn tqabbad project supervisor. Jiġifieri, ma tqabbax project supervisor jekk inti tkun klient domestiku. U jekk ix-xogħol ma jkunx jaqbis il-500 person days, ma jkunx involvi iktar minn kuntrattur wieħed, u kif ukoll ma jkollokx ċertu riski li huma niżla fis-skeda t-tnejn tal-legal notice 88, bħal pereżempju xogħol ta' waqgħet mill-għolju u xogħol fuq vultaġġ xogħol tad-dawl. Legal notice oħra importanti hija li jgħidulha il-general place requirements. Bażikament din il-legal notice tħares lejn il-post tax-xogħol bħal fabbriki, uffiċini, isptarijiet, dak li huma mhomx barriri jew siti ta' kostruzzjoni. U tidħol f'diversi aspetti li huma verament importanti u interessanti bħal pereżempju traffic rules minn fejn għaddi l-persuna. Għandek ukoll it-temperatura tax-xogħol kif għandha tkun, l-art, is-soqfa,
il-ventilazzjoni, u ħafna fejt oħra, għalhekk importanti jekk naħa naħdmu f'uffiċini jew postijiet ta' xogħol bħal dawn inkunu familjari ma' din il-legal notice għax tolqot ħafna aspetti li huma ta' interess għal kulħadd. Issa wkoll ħa naraw naqra l-persuni vulnerabbli. Fil-qasam tas-saħħa żgur ta' jeżistu dawk il-persuni jiġu taqgħu fil-kategorija ta' persuni vulnerabbli u dan minħabba l-fatt li jkunu jeħtieġu iktar protezzjoni minn ħaddiema oħra. Bħala ħaddiema vulnerabbli nsibu dawk il-persuni li m'għandhom żgħażagħ li jiġu għandhom inqas minn 18 sena, għandek persuni b'ċertu diżabilità, għandek persuni li jkunu kbar fl-età, persuni li jkunu pregnant jew inkella għadhom kemm saru ommijiet riċentament jew breastfeeding, eċetera, eċetera. Meta qegħdin ngħidu persuni vulnerabbli, m'aħniex ngħidu hekk b'mod diskriminattiv. Anzi, għax xejn dawn il-persuni m'hemmx diskriminati, anzi, huma protetti aktar minn ħaddiema oħra. Huma protetti aktar minn ħaddiema oħra minħabba l-fatt li jeżistu ċertu ċirkustanzi li dawn il-persuni jkunu iktar esposti għal periklu. Bħal pereżempju, meta wieħed iħarsejn iż-żgħażagħ, kulħadd jinduna, kulħadd jara l-iż-żgħażagħ huma aktar frisku li jkunu involuti f'inċident. Għaliex? Għax ikollok nuqqas ta' maturità, nuqqas ta' informazzjoni, nuqqas ta' taħriġ, allura inti faċli li ovvjament tkun involut f'inċident. U l-istess fuq l-anzjani, minn kell l-anzjani mbagħad ikunu iktar maturi allura anqas jkunu involuti f'inċident, jekk ikunu involuti f'inċident mbagħad, ir-recovery time ħajkun iktar fit-tul, ħajkollok iktar ċans ta' ksur u inġiris gravi. Għalhekk dawn il-ħaddiema jitqisu bħala vulnerabbli u jdu jingħataw protezzjoni iktar adekwata. Għandu wkoll il-ħaddiema li huma temporani. Ħaddiema temporani li minħabba l-fatt li l-kuntratt tagħhom ikun differenti jkunu wkoll esposti għal iktar riski ta' inċidenti. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li min ħaddem sfortunatament ħarsej dawn il-ħaddiema bħala ħaddiema differenti u ma jinvestix fihom fejn dak li jidħol taħriġ u l-ilbis protettiv. U għalhekk hija importanti li l-ħaddiema temporani jingħataw l-istess protezzjoni, jingħataw ħaddiema oħra fuq il-post tax-xogħol. Nammar ċara, il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà ma tiddiskriminax bejn ħaddiem jew ieħor. Kull ħaddiem, kull persuna li jirfes l-adba tal-post tax-xogħol huwa protett bir-regolamenti. Inti minn inti li ma' kultura inti li ma' politika inti, eċetera, eċetera, ma tagħmilx differenza. Il-liġi qegħed hemmhekk għal kulħadd u kulħadd għandu jkun protett l-istess mod. Il-ħaddiema żgħażagħ kif għadna huma vulnerabbli ħafna. Fil-fatt tant huma vulnerabbli li l-leġislatur ħass li jagħmel liġi speċifika li tindirissa dawn il-persuni. Meta qegħdin ngħidu ħaddiema żgħażagħ jiġifieri persuni għandhom inqas minn 18-il sena. Dawn il-ħaddiema huma protetti b'mod verament tajjeb ħafna. Fil-fatt l-ewwel obbligu li għandek fuq minn ħaddem huwa li jagħmel risk assessment qabel ma jagħti xogħol dawn il-ħaddiema, ġifieri qabel ma timpjega. Xi żagħżugħ tittagħmel risk assessment speċifiku tiegħu biex inti tara kif l-impjant, il-post tax-xogħol, l-attività natura tax-xogħol li għandek ħadd affettwa lil dan iż-żagħżugħ. Issa jekk risk assessment li għandek hemm għadtilkom li meta tagħmel risk assessment jiddentifika li hemm ċertu riski għas-saħħa jew għas-sigurtà tal-ħaddiem żagħżugħ, minn hemmhekk dan il-ħaddiem irid jinbagħad biex ikollu testijiet mediċi. Fil-fatt importanti ħafna li qabel ma jsiru dawn it-testijiet mediċi it-tabib ikun informat bir-riski li ġew identifikati fir-risk assessment. Mela t-tabib għandu jkun informat, ir-riski li ġew identifikati fir-risk assessment ħalli jkun jaf il-ħaddiem għax x'iex ħajkun espost. Kif ukoll x'miżuri ħatapplika inti biex tintirissa dawk ir-riski għax it-tabib ħajkun jista' jara jekk il-miżuri li għandek u mhix effettivi jew le. Għax hekk ma jkunx effettivi ħajlek isma'. Għal dan it-tip ta' kasa, dan it-tip ta' mart, importanti jkollok iktar miżuri. Jkollok biżempju ventilazzjoni speċjalizzata. Għalhekk importanti li t-tabib jkollu l-informazzjoni kollha neċessarja. Importanti li l-examination isiru kemm hemm bżonn, it-tabib ħajindikalek jekk isma' hawnhekk għandna bżonn nerġa' nagħmlu re-examination ma' kull ċertu żmien. Għalhekk importanti li naraw xi jgħidilna t-tabib, naraw x'inhija natura tax-xogħol. Minn hemmhekk nagħmlu raġel re-examination kemm hemm bżonn u kemm hu possibbli. Mbagħad għandek examinations differenti. Mela biex inkunu ċari inti għandek żewġ tipi ta' examinations. Għandek medical examination li jsiru meta risk assessment jiddentifika ċertu riski li għandek ifatt. Mbagħad għandek medical examinations li jdu jsiru dejjem. Irrispettivament jekk ir-risk assessment
identifika x-riskju jew le. U dawn il-medical examinations isiru biex il-persuna jkun ċertifikat li huwa medically fit li jista' jagħmel dak ix-xogħol. Importanti ħafna jista' jkun hemm ċertu affarijiet li il-ħaddiem ikun iktar f'periklu minħabba ċirkustanzi li jkollu, eżempju persuna li soffri naqraħas ħażinijiet, għal kulx jistaħdem ċertu xogħlijiet. Għalhekk importanti li l-ħaddiem ikun iċ-ċertifikat li huwa b'saħħtu biex jagħmel dak ix-xogħol li ilu ħajkun assenjat. Dawn il-medical examinations jidu jisiru minn tal inqas darba kull 12 xahar jew inkella inqas żmien kemm jgħidlek id-direttur tad-DIR. Importanti ħafna li meta jkollna dawn il-medical examinations il-ħaddiem ikun informat ukoll fuq x'in stab u ma nstab u x'miżuri għandhom jittieħdu. Apparti jekk għandu jinżamm ukoll reġistru fuq post tax-xogħol li f'dan ir-reġistru ħajkollok imniżlin id-dettalji personali tal-ħaddiem il-riżultat tal-medical examination, meta ħassir tarġa' l-medical examination su informazzjoni oħra importanti li tinżamm fir-reġistru. It-taħriġ hu importanti ħafna kif semmejna ftit qabel kull ħaddiem għandu jingħata t-taħriġ, speċjalment persuna għadu żagħżugħ għax ikun għadu jibda l-dinja tax-xogħol ma jkunux esperjenza, ma jkunux informazzjoni għal aktar jista' jweġġa'. Apparti jekk ħaddiem żagħżugħ ikun kollu supervision għand persuna kompetenti. U meta ngħidu supervision u persuna kompetenti ġifieri persuna li jaf ix-xogħol li żagħżugħ qed jaħdem fih, jekk ħaddiem żagħżugħ qed jaħdem fuq magna partikolari, is-supervision ti tissim minn persuna li jaf x'jiġifieri dak ix-xogħol, jaf x'huma r-riski li tinkorpora fiha dik il-magna partikolari. Kif semmejna l-ewwel għandek ukoll female workers li jkunu pregnant, breastfeeding jew kellha saru mhijiet mod reċentement, allura dawn huma persuni wkoll vulnerabbli. Dawn il-ħaddiema huma protetti b'diagnosi speċifika. Importanti ħafna li meta ħaddiem isir jaf li hija pregnant, tinforma mal-ewwel il-min ħaddiema. Għaliex? Għax inti meta għandek protezzjoni tista' tiskatta biss meta min ħaddiem ikun jaf li inti għandek ċertu kundizzjoni, allura trid tinfurmah mal-ewwel. Jekk aħna ma ninfurmawx lill-employer tagħna li aħna għandna kundizzjoni, din il-liġi ma tkunx issa tiskatta. Għalhekk importanti kif insiru nafu li aħna pregnant jew qegħdin breastfeeding jew kellha sirna ummiet, hemmhekk jdu ninfurmaw l-employer tagħna b'ċertifikat li jinħarġ ma' medical practitioner jew midwife. Importanti li qabel ma nimpjegaw persuna li hija tqila, nagħmlu risk assessment. Risk assessment speċifiku li ħanaraw kif di l-persuna tista' tintlaqat bil-perikli li għandna fil-post tax-xogħol, kif ukoll jekk qiegħda breastfeeding kif tista' tiġi affettwata l-tarbija tagħha waqt il-breastfeeding, u ma kollha affarijiet li għandhom jingħataw u għandhom jiġu kkunsidrati qabel ma tiġi impjegata qabel ma nagħtu xogħol li l-persuna tkun tqila u kellha breastfeeding jew kellha tkun sed ommod reċentament. Importanti din il-ħaddiem ikun informat bil-miżuri kollha li għandhom jittieħdu fir-risk assessment. Għax jekk ma tkunx informata mhux ħadd tkun ovvjament qed timxi mar-regolamenti tas-saħħa u s-sigurtà. F'każ li r-risk assessment juri li hemm ċertu perikli, allura l-ħaddiem ma jkunx jista' jiġi espost għal dawn il-perikli, l-ewwel ħaġa trid issir hija li l-ħaddiem jitneħħa minn dik l-exposure. Billi jew inkella tbiddel il-kundizzjoni tax-xogħol, jew inkella tbiddel ħini tax-xogħol, jew inkella tagħti xogħol ieħor dan il-ħaddiem. Jekk għal xi raġuni jew oħra ma tkunx tista' tagħti xogħol ieħor lill-persuna jew inkella tbiddel il-kundizzjoni hemmhekk imbagħad tapplika l-special maternity leave. Importanti li l-ħaddiem ikun dejjem protett b'mod assolut. Grazzi. Jina se nitkellem fuq l-autorità s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol u se nagħti din it-titwila fuq l-operat tagħha. Bħala li l-autorità ġiet imwaqfa wara li daħallat numru 27 tal-2000 u kien id-29 ta' Jannar 2002 meta daħal fil-seħħ. U bekk din is-sena jaħbad l-20 sena bħala l-anniversarju ta' l-opera ta' dina l-autorità. L-att numru 27 japplika għal postijiet tax-xogħol kollha, kemm privati, kif ukoll dawk pubbliċi, kif ukoll li għal
għal ħaddiema kollha, meta ħaddiema ngħidu jekk wieħed iħares, jiġifieri s-sena l-oħra bħala Workforce Malta kienet madwar qrib il-figura ta' 270 elf ruħ jaħdmu. X'inhu huwa bħala li l-funzjoni ta' ħadina l-awtorità? Hija responsabbli sa biex dina l-awtorità tara li qiegħed jiġi mħares il-ġid fiżiku, psikoloġiku, kif ukoll social well-being ta' dawk il-ħaddiema kollha li jaħdmu, kif ukoll ta' min suppost qiegħed jieħu ħsieb dawn l-affarijiet kollha. Bħala l-awtorità għandha board tagħha li huwa magħmul minn chair person kif ukoll disa' membri oħra. Għandek ukoll CEO permezz tal-artiklu numru 8 tal-istessat fejn wieħed li jistabbilixxi ukoll bħala li l-funzjoni tal-dan is-CEO kif ukoll ta' dana il board. U parti mill daw il-funzjonijiet tagħha huma li kemm jista' jkun wieħed jeduka kif ukoll li jippromuovi dan il-suġġett ta' saħħa sigurta fuq il-post tax-xogħol. Parti mill daw il-funzjonijiet tagħha bħala l-awtorità huwa li tenforza l-liġi li tinvestiga dawk l-aċċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol kif ukoll dawk l-ilmenti li huma relatati ma' daw il-postijiet tax-xogħol. Parti minn daw il-funzjonijiet tagħha wkoll huma li tagħmel il-prosekuzzjoni ġewwa qrati kif ukoll itmexxi dika li jinsejħula l-administrative fine system. Issa dawna se nitkellem iktar li l-qudiem fuqha. Parti li mill-funzjonijiet l-oħra li jagħti dan l-att huwa li kemm jista' jkun wieħed jara li l-awtorità tara li qed jiġu imħarsa r-regolamenti fuq il-postijiet tax-xogħol kif ukoll nagħtu avviżi l-Ministru nagħtu advice jiġifieri l-Ministru sabiex kemm jista' jkun jgħaddi dawk il regolamenti ġodda li hemm bżonn sabiex jiġu miżmuma livelli xieraqa ta' saħħa u sigurta fuq il-post tax-xogħol. Apparti li wieħed jara wkoll li kemm jista' jkun qiegħed jimxi ma' daw il-regolamenti li għandna f'dan il-pajjiż u dawk il-persuni li ma jkunux qed jaderixxu ruħhom ma' daw il-regolamenti wieħed jagħmel dik il-enforcement action li jkun hemm bżonn. Parti oħra minn dal-funzjonijiet tagħha huwa li wieħed li jinvestiga mart ukoll relatat ma' xogħol. Jiġifieri fost l-aċċidenti li għal ħares qatt jistgħu iwasslu kif ukoll għal mewt fuq il-post tax-xogħol, wieħed ukoll jara mart relatat mal-xogħol. L-awtorità ukoll hija responsabbli apparti daw il-tnax il-funzjoni li għandha sabiex tara li qegħdin jiġu imma ħarsa 30 leġiżlazzjoni li għandha fil-isseħ. U min jagħmel dan kollox? Kollox bħala li l-impjegati tal-awtorità qegħdin wieħed u 30 ruħ. Però 12 huma mill-taqsima teknika fejn dawna il-persuni jagħmlu spezzjonijiet fuq il-postijiet tax-xogħol. Dawn it-tlax l-uffiċjal għandhom diversi speċjalizzazzjonijiet tagħhom. Hemm dawk li jsejħu generalists ukoll, jiġifieri għandek nies li fil-kostruzzjoni, għandek nies li fil-inġenerija jaħdmu, għandek nies kemm ukoll li fil-chemistry, li fil-biology u eċetera, eċetera. U wieħed jagħmel dak li jkun hemm dejjem bżonn. Dawn il-persuni huma il-kor l-operat ta' din l-awtorità. U jekk wieħed jara s-sena l-oħra, saru fuq minn 4,000 spezzjoni fuq il-postijiet tax-xogħol li minnhom ħarġu madwar 780 administrative fine kif ukoll 164 każ ġew imresqa ġewwa l-qorti. Bħala valur li l-administrative fines
Dana ej laħħaq rip il 300,000 euro. Saru wkoll dawk li sejħu l-awareness courses. Jiġifieri nies jew inkella aħna bħala l-uffiċjali imorru fuq il-post tax-xogħol u nagħtu taħriġ ukoll dawk il ħaddiema fejn bejn wieħed u ieħor kellna madwar 1035 sija. Parti minn xogħolna wkoll li nivvetjaw dawk in-notifiki tal-kostruzzjoni li jidħlu kif ukoll ċertifikati li għandhom x'għasmu ma' liftijiet, boilers, cranes, ħaġa u oħra. L-uffiċjal huwa dak il-persuna li tkun inħarġitlu dokument mant il-CEO, kard ġifieri, sabiex ikun jista' jidħol fuq il-postijiet tax-xogħol. U parti li mill-idmirijiet tiegħu huwa li jista' jidħol fuq il-postijiet tax-xogħol kemm binar kif ukoll bil-lejl minar il-preavvis. L-att ġifieri li dana jaqa' taħt il-Criminal Code l-uffiċjal huwa meqjus bħala as a public officer. Kif ukoll dana parti minn xogħlu huwa li jista' joħroġ dawka l-ordnijiet li hemm bżonn fuq il-post tax-xogħol sabiex wieħed jaderixxi ruħu ma' dawn l-liġijiet li għandna f'dan il-pajjiż. Iżda, meta joħroġ order, l-uffiċjal bil-fhom dan irrid itiegħu bil-miktub fi żmien tliet ijiem xogħol. Issa, jekk wieħed jħares fuq l-infurzar, dan jaqa' taħt il-diversi forum. Għandek dawk li huma li l-reattivi kif ukoll li l-proattivi li dana pratikament jinqasmu nofs bil-nofs. Mela, dawk li l-reattivi huwa meta l-awtorità tirċievi xi ilmenti minn xi post tax-xogħol. U hawnhekk wieħed irrid ngħid li meta nirċievu l-ilmenti dawka l-ilmenti jagħmlu dawka jistgħu jibqgħu anonimi mingħajr ma jagħtu l-isem. Kif ukoll wieħed jagħmel ispezzjoni jekk naraw xi rapporti fuq il-gazzetti jew inkella jkun ġara xi aċċident fuq il-post tax-xogħol. Meta fuq il proattivi nitkellmu, aħna li minn żmien żmien nagħmlu wkoll dawk li jseħħu dawn il-kampanji. Għamilna kampanji fil-kostruzzjoni, scaffolding ġewwa l-hotels, manual handling, vis-à-vis l-occupational health and safety management systems, jiġifieri dorna l-postijiet tax-xogħol fejn rajna wieħed jekk għandu xi risk assessment, workers health and safety rep, kif ukoll affarijiet oħra. Dorna wkoll morna ġewwa l-barrieri, kif ukoll setturi oħra tal-xogħol. Parti minn dan l-enforzar, meta nagħmlu l-enforzar aħna għandna dik li tissejjaħ li l-enforcement policy, l-operations manual. Dan il-manwal qiegħed hemm sabiex jagħti gwida ċara ta' kif l-uffiċjal għandu jimxi kif ukoll iwettaq dik l-ispezzjoni li ikun qiegħed jagħmel. Jiġifieri ħadd tagħti gwida ċara meta għandu li jitwaqqaf fix-xogħol, meta għandu jitwaqqaf fil-makkinarju, liema miżuri u li huma wkoll dawk il-każi li għandha tittieħed kull azzjoni li hemm bżonn. Issa li l-azzjoni tista' tkun ġewwa l-qrati jew inkella toħroġ multa li dik li tissejjaħ li l-administrative system. Mela jekk wieħed ħares lejn il-rati jiġifieri l-att jagħti poter l-OHSA sabiex wieħed jibda proċeduri ġewwa l-rati bħala prosekuzzjoni dina li titmexxa kemm l-OHSA kif ukoll li mill-Pulizija ġewwa rati ta' Malta. Jekk wieħed jinstab ħati, wieħed għandu kull dritt li jista' li jappella minn dawn is-sentenzi. Li huma dawk il-każi li jitresqu ġewwa l-qrati ta' Malta kif ukoll għawdex. Huma dawk il-każijiet fejn wieħed ma josservax dawk ir-regolamenti li għandna fil-seħħ f'dan il-pajjiż, wieħed laqas jobdi xi ordni li aħna nkunu
Riġna f'dawk il-każijiet ukoll fejn ikun seħħ xi aċċident fuq il-post tax-xogħol kif ukoll dawk id-disgrazzji li jseħħu fuq il-postijiet tax-xogħol. Ikollna każi ukoll li wieħed forsi li jostakola l-uffiċjal milli jagħmel xogħlu jew inkella juri xi forma ta' xi vjolenza aggressjoni kontra l-uffiċjal hemmhekk li jittieħdu azzjonijiet ġewwa l-rati wkoll. U l-multi ġewwa l-rati huma ta' mhux inqas minn 466 euro, però mhux iktar minn 11,647 euro. Hemm ukoll pieni ta' ħabs ta' mhux iktar minn sentejn. Il-rati jistgħu wkoll ineħħu permessi, jikkanċellaw permessi, liċenzji kif ukoll warrants. L-administrative system li minnaħat l-oħra hija sistema immexxija b'mod intern li mill-OHSA u hemm proċedura kif wieħed jimxi magħha. Mela bħala multi dawna ivarjaw f'din is-sistema bejn 250 euro però mhux iktar minn 450 euro. Din il-liġi ħarġet lura fil-2012. Parti mix-xogħol tagħha bħala lill-OHSA huwa li nagħmlu gwidi wkoll hemm dawk li jsejħu technical guidelines li dawn huma tekniċi. Fej fost l-oħrajn saru dwar l-iskavar, kif għandu li jintrefa l-bricks, kif għandha tintrefa l-franka, forklifts, dwar il-noise ukoll dwar l-istorbju fuq il-postijiet tax-xogħol. Ikollna wkoll guidances dawk li huma speċifiċi, kif ukoll dawk li jkunu il-frequent ask questions. Nassumu, issa kellna l-COVID għaddejna mill- COVID, kif ukoll ħriġna gwidi vis-a-vis dan is-suġġett dwar il-ventilazzjoni meta wieħed imur lura fuq il-postijiet tax-xogħol ħaġa u oħra. Gwidi oħra li wieħed joħroġ ukoll huma vis-a-vis il-leġiżlazzjoni li jkollna fis-seħħ. Nassumu ħarġet waħda fuq il-kostruzzjoni, ħarġet waħda fuq il-manual handling. Fost il-gwidi li aħna ħriġna wkoll huma gwidi li jittargetjaw xogħlijiet speċifiċi, tipo local councils, kif ukoll xogħlijiet oħra li jagħmlu l-migrant workers li dawn huma tradotti f'disa' lingwi. Ħriġna gwidi wkoll li ġeneriċi huma bħalissa għandna l-problema tal-xemx kif ukoll sħana, dina li ftit tax-xhur ilu ħriġna din il-gwida, fejn wieħed qiegħed jagħti gwidi ċari ta' kif għandu jsir ix-xogħol f'dana li l-ambjent. Ħriġna wkoll gwida oħra dwar il-Online Interactive Risk Assessment. Gwidi oħra li aħna ħriġna wkoll huma vis-a-vis il-kampanji li jkunu qed isiru ġewwa l-EU. Parti minn xogħolna fuq il-level nazzjonali huwa li kemm jista' jkun inwasslu l-informazzjoni li hemm bżonn. U dawna jsiru taħt id-diversi forum, jsiru taħt il-sajt, jiġifieri fuq il-websajt li għandna, kif ukoll seminars, jsiru numru ta' seminars ta' kull sena, kif ukoll bħala webinars, kif ukoll bħala l-ispezzjonijiet nagħmlu wkoll dawn il-kampanji vis-a-vis ċertu suġġetti speċifiċi li jkun hemm bżonn. Nassumu f'dawna l-20 sena jekk wieħed jara it-titwila sħiħa, jekk wieħed ħares jiġifieri, saru dwar in-noise, dwar il-kostruzzjoni, dwar il-kimika, dwar l-istress fuq il-post tax-xogħol, fuq l-anzjanità, fuq il-postijiet tax-xogħol, eċċetra, eċċetra. Hemm diversi forum ukoll ta' kif wieħed qed iwassal il-messaġġ. L-awtorità qed itwassal il-messaġġ permezz ta' Facebook, podcasts, materjal li jkun ipprintjat, wieħed imur fuq it-televiżjoni, kif ukoll fuq numru ta' daw il-programmi li jsiru fuq il-radios. Inizjattivi oħra li jsiru mal-Ministeru tal-Edukazzjoni
fejn uffiċjali tagħna imorru jagħtu toks ġewwa skejjer kif ukoll li mal-KSU aħna imorru nagħtu toks ġewwa l-Università ta' Malta ukoll. Nagħmlu wkoll awareness f'dawk is-setturi li jitolbuna kemm privati kif ukoll pubbliċi. Meta min ħaddem jitlobla sabiex imorru nagħtu sessjoni tal-informazzjoni, aħna dejjem nibgħatu n-nies sabiex isiru dawn is-sessjonijiet. Parti mix-xogħol tagħha huwa li tieħu sehem ukoll fil-International Fora. Dan qed nitkellem fuq il-kamp tal-EU. F'dawn l-20 sena saru tliet evalwazzjonijiet ta' Malta li l-kummenti dejjem kienu pożittivi u l-unika kritika li dejjem lajna jiġifieri ħalli ngħidlek li s-social partners ma tantx jagħtu sehemhom f'dan is-suġġett. Bħala li l-awtorità nieħdu sehem ukoll fil-SLIC, jiġifieri meta ngħidu SLIC huwa Senior Labor Inspectorate Committee, EU level, jiġifieri nieħdu sehem ukoll fuq il-Seveso Committee, l-ILO, Technical Working Groups, eċetera, eċetera. Malta wkoll ħadet sehem diversi Labor Inspectorate Evaluations fejn jiġu evalwati l-operat tal-ispetturi tal-EU. Fostom dartej ġewwa l-Greċja, l-Italja, Holland, Ċipru, l-Latvija, Slovakkja, Poland, kif ukoll ġewwa il-Portugal. Fuq l-International Fora wkoll ikun hemm numru ta' skambji bejn l-ispetturi u numru ta' spetturi minn Litwanja, l-Estonja u Ċipru ġew Malta sabiex jaraw l-operat tagħna u ma jkunu jistgħu li jitgħallmu mill-operat tagħna, kif ukoll aħna bħala Malta ħadna sehem morna ġifieri spetturi tagħna marru l-Finlandja, Ċipru, l-Ingilterra, l-Irlanda, Spanja, Slovakkja, kif ukoll ġewwa l-Ġermanja sabiex nitgħallmu minn dana l-operat tagħhom. Fl-aħħar u mhux linqas bħala lill-awtorità tieħu wkoll sehem fuq f'dan il-National Focal Point. Meta wieħed li għall-futur bħala parti mill-inizjattivi li għandna fil-seħħ li anke ġejjin jiġifieri, wieħed kemm jista' jkun irid jħeġġeġ social partners, jiġifieri unions minn ħaddem kif ukoll li l-ħaddiema stess sabiex ikunu iktar proattivi lej dan is-suġġett. Li tinbidel ukoll il-perċepizzjoni tal-pubbliku li minn barra kif qed iħares lejn il-OHSA. Ħafna nies jaħsbu li r-responsabilità tal-health and safety hija f'idejn il-OHSA biss. Mhuwiex hekk, kulħadd huwa responsabbli, inkluż unions, ħaddiema, kif ukoll min ħaddem. Wieħed ukoll qiegħed iħares lejn il-perikli ġodda ukoll ix-xogħol kif qiegħed jiżviluppa fuq il-post tax-xogħol lej it-teknoloġiji ġodda, lej riski ġodda, kif wieħed iżhom dawn il-ħaddiema tiegħu ukoll jaħdmu b'mod san anke meta jikbru. Fl-aħħar hu mhux linqas li l-awtorità f'dawn il-xhur li ġejjin għandha li jiddaħħal fil-isseħħ Management Information System sabiex jgħinna fl-operat tagħha. Grazzi. Mela ftin it-taħdita bħan iffoka fuq il-cost and benefits tas-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. U ċoħe, l-impatti, il-benefiċċji, il-negattiv, il-pożittiv ta' għaliex għandna ninvestu f'dan is-suġġett. Kif naħseb ħafna jafu u japprezzaw, saħħa u sigurtà tal-post tax-xogħol li ma tkunx miżmuma kif suppost ħajkollha xi forma ta' impatt. U minkejja dan, u nisimgħu ħafna fil-gazzetti, televisions li accidents u ħsara li tkun li tista' ssir, ħafna jinjoraw l-obbligi legali b'konsegwenzi ovvji li ħaniprova nespandi fuqhom f'din it-taħdita. Meta nitkellmu fuq costs,
normalment naqsmu għom fuq tnejn. Kemm il-kosts finanzjari, speċjalment għall-employers, jiġifieri kumpaniji, ħaddiema, kif ukoll għan-nazzjoni ġenerali. Kif ukoll l-impatt fuq il-bniedem, speċjalment fuq il-ħaddiem li jkun affettwat. Kemm dak li huwa danni jew ħsara fiżika, kif ukoll dawk psikoloġiċi. Meta nitkellmu fuq costs għal dawk it-tlieta li semmejt, mela l-employers li bil-liġi għandhom l-iktar obbligi primarji għandhom costs, impatt, implikazzjoni differenti mill-oħrajn. Jiġifieri l-ħaddim u l-familji ħej impattaw lilhom infushom personalment, direttament, l-employers iktar ta' natura finanzjarja jew ekonomika. In-nazzjon, speċjalment il-gvern, ħajkollu firxa ta' impatti li huma daqsxejn differenti, speċjalment ta' natura ekonomika ġenerali. Ejn nibdew bl-employers, il-kumpaniji. Ġeneralment, l-impatti kif semmejt ftit qabel huma ta' natura ekonomika minħabba n-nuqqas ta' produttività. Mela ħaddiem weġġa, biċċa magna ġiet impattata, nkissret, sara la xi ħsara, mela kif nistgħu nanticipaw, ħejkun hemm xi forma ta' loss, nuqqas fil-productivity tal-kumpanija. Hemm ukoll il-costs li jkunu assoċjati ma' natura amministrattiva, mela għandek ħaddiem weġġa fil-back office. At the administrative level, ġifieri x'imkien fl-uffiċċju, iridu jerġgħu jdawru x-xogħol, jidaħlu ħaddiema ġodda, jipproċessaw dak l-accident, speċjalment pagi, pagamenti, requests għall-injury benefits, dak huma kollha costs jew inkella loss of production għall-kumpanija. Nistgħu wkoll ngħidu li meta jkun hemm xi vittma, hemm ukoll nuqqas ta' ħaddiema li ma baqgħux iktar produttivi għal short term jew long term. U f'dan il-każ kumpanija normalment tittara kif ħadd iżżomm il-productivity li kellha qabel. Fosthom billi ddaħħal staff ġodda, titrejnjhom, tagħmilhom is-supervision u nippretendu wkoll u nistennew li meta jkun hemm ħaddiem ġdid, ħejkun hemm dik li bl-Ingliż seħu e-learning curve. Jiġifieri qed jitrejnja lilu nnifsu qed għadu ma laħaqx il-livell ta' production li kellu l-vittma li qed jirreplejzja. Hemm ukoll kunċett ma tantx nitkellmu fuqu il-presenteeism li persuna daħlet għax-xogħol imma mhijiex produttiva daqs qabel. Jista' jkun għax tkun għadha taħt l-effett tal-marda jew tal-injury. Nagħmel daqsxejn parentesi żgħira għalkemm jiena normalment qed nitkellem fuq injury l-istess japplika għal meta persuna timmerat fuq il-post tax-xogħol. Taqbaq toħod tieħu xi marda, normalment assoċjata mix-xogħol, pereżempju storbju għoli, kun hemm xi kimika, l-istess kunċetti japplikaw. Mela f'dawn iċ-ċirkostanzi persuna mardet u jew weġġat, jista' jkun il-persuna daħlet xogħol tax-xogħol. Imma mhijiex produttiva, mhux moħħha mhux hemm kif jgħid il-Malti. Iktar edha literalment fiżikament preżenti imma moħħha mhux hemm. U dik il-persuna għandha ċans ikbar li tweġġa, apparti li l-production tagħha mhuwiex daqs persuna li tkun normalment qiegħda taħdem. Jista' jkun ukoll li b'dak l-accident sar xi ħsara għal xi apparat. Dak l-apparat irid jiġi msewwi jew u mibdul li huwa ovvjament kost għall-kumpanija. Jista' jkun hemm ukoll compensation, insurance claims, dawk huma costs għall-employer minn x'imkien qed iġibhom normalment mill-profitti. Jiġifieri ħabba dak l-accident il-profitti tal-kumpanija qegħdin jonqsu. Importanti wkoll ma ninsewx the tarnishing of a company's image. Bil-Malti tiġi il-kumpanija taffettwala l-isem tagħha, l-image tagħha. Li jista' jkun ukoll jimpatta li dik il-kumpanija ma tlaħħaqx mal ordinijiet li jkollha, mas-servizzi li diġi daħlet kontrattwalment ma' ħadd ieħor. Li dawn ħajkollhom xi forma ta' kost, xi forma ta' impatt. Jista' jagħtilok ukoll li l-gvern, pereżempju semmejt hemmhekk l-OHSA, il-Pulizija, through an investigation wara accident, joħorġu xi ordnijiet biex xi xogħol
jew xi parti minn dak il-post tax-xogħol xi biċċ apparat ma tintużax sakemm titlesta l-investigazzjoni. Mela hija kost oħra wkoll. Jista' jkun li persuna f'dan il-każ mela employer jittella l-qorti bil-konsegwenzi kriminali li jkun hemm mill-każ tal-OHSA u Pulizija, jista' jkun hemm ukoll multi amministrattivi li ħajkonna lok niddiskutuhom iktar presentation oħra. Ma ninsewx iċ-ċivil, hawnhekk qed nitkellem biss fuq il-kriminal. Anka jekk il-kost tal-kriminal ma jkunux għoljin, għajnej nassumu għadik, kumpanija titti-prezenta id-difiża tagħha. Fiżikament xi ħadd irid jattend il-qorti. Dak huwa kost ukoll li għandek manager jew team ta' management li jittellgħu jixdu jew jittellgħu akkużati. U jridu jqattaw numru ta' nostanar il-qorti sakemm jinqata' l-każ, dak ifisser li dawk mhumiex qegħdin f'xogħolhom jagħmlu dak li qegħdin jitħallsu għalih imma din il-qorti. Għandek ukoll il-kost tal-avukati li ġew qabda biex jiddefendu dak il-każ. Għandek ukoll potenzjalment li l-kumpanija tkun qed tesperjenza labor turnover, numru ta' ħaddiema li qed jinbidlu. Mhux qed jibqa' wettieġġ ma' dik il-kumpanija. Semmejt ftit qabel il-learning curve, tidħol hawnhekk. Mela għandek ħafna ħaddiema ġodda, il-ħin kollu jitilqu l-ħaddiema jkolli dejjem nitrejnja, dawk mhux se jkunu produttivi daqs kumpanija li għandha numru ta' ħaddiema stabiliti. Jista' jagħtilok ukoll li f'dik il-kumpanija għax hemm saħħa u sigurta ħażina, ikun hemm relazzjoni industrijali mhux kif suppost, mela jkun hemm il-ġlied bejn il-management, bejn il-kumpanija u l-ħaddiema. Forsi jkun hemm xi azzjonijiet industrijali li ħajaffettwaw il-produttività. Ma mhux se nlabora ħafna fuq l-opportunity cost. Dawn kollha qegħdin lill-management jeħdulhom il-ħin li minflok qegħdin jiffukaw fuq l-affarijiet li verament qegħdin biex jagħmluhom, qegħdin jiffukaw fuq l-accident, fuq jimmitigaw inaqsu l-impatt tal-accident. Bl-Ingliżi sejħulha firefighting, mhux il-fire as in fire, imma qegħdin ikunu reattivi għal affarijiet oħra minflok ikunu proattivi fil-main function ta' dik il-kumpanija. Qegħdin duru daqsxejn fuq il-ħaddiema. Normalment fuq il-ħaddiema, apparti il-families tagħhom, il-relatives, nitkellmu fuq l-impatt fiżiku, finanzjarju u psikoloġiku. Ħa nagħti ftit eżempju wkoll. Għandek ħaddiem weġġa u minkejja l-għajnuna li joffri l-gvern jina semmejt hemmhekk aspett wieħed, il-Department of Social Security. Il-persuna xorta hemm lok minħabba l-natura tal-accident, u ovvjament hemm accident u accident, ejja neħtu eżempji ġeneriċi ħalli ma nikkumplikawx il-ħajja. Pereżempju ħaddiem weġġa, il-main job tiegħu żammu, imma kellu jnaqqas l-overtime. Kellu jnaqqas il-part-time. Tilef xi bonuses. Kellu jibdel ix-shift, mela tilef ix-shift allowances. Baqa' jmur għal numru ta' xhur jew snin l-appuntamenti l-isptar. Veru l-isptar b'xejn għalina l-ħaddiema, imma rridu fiżikament immorru mela jrid nieħu l-lif. Jekk m'għandix lif biżejjed, ikolli naqa' mbagħad fuq l-arranġamenti l-oħra li jistgħu wkoll ikunu unpaid. Jista' jagħtilok ukoll li jkolli nibdel il-ġob totalment. Jew inkella nitlef ċertu skills importanti għalija. L-użu tal-idejn, per eżempju, li jien għandi bżonnhom għal xi hobbies. Hobbies li jagħmluni dak li jiena, dak il-persuna li jien. Dawk il-hobbies li jiena nużhom biex nistrih. Li minħabba l-accident fuq il-post tax-xogħol, jien ma nistax inkompli nagħmel dak il-hobby. Jagħtilok ukoll li dak l-accident jikkawżali kemm lili jew inkella lill-familja spiża ġdida, mediċini ġodda, support, fizjoterapi, xogħlijiet pereżempju li jsiru d-dar li qabel kont nagħmelhom jien u minħabba l-accident li ġrali fuq il-post tax-xogħol ħajkolli nġib barranin jgħinuni d-dar jagħmlu x-xogħol huma jiżbgħu, jagħmlu daqsxejn maintenance. Qed ikost, mela,
Jista jagħti lok ukoll li minħabba l-accident ikolli nirtira. Jew inkella u nista' tappinhom flimkien dawn il-kelma unemployable. Jiena ma nistax iktar insib job. Sfortunatament ikolna wkoll numru ta' fatalitajiet li minħabba fihom, ovvjament il-familja tilfet wieħed mill-membri tagħha. Nistgħu niġbru wkoll numru ta' impatti, costs bl-Ingliż imma jiena preferi l-kelma impatt, li ma nistgħux nagħtu valur monetarju, flus, pereżempju l-kwalità tal-ħajja tinbidel. L-uġieħ. Jiena fiżikament għadni mmur ix-xogħol, nista' mmur ix-xogħol, għadni tajjeb għax-xogħol, imma għandi ċertu uġieħ. Kif ħa nitfawlu prezz dak? Jew inkella it-trauma. Danka il-ħsieb ta' meta kont hemmhekk on a particular day jiena weġġajt meta nersaq viċin dik l-anniversarju ta' dik il-ġurnata, nibda inħoss ċertu trauma psikoloġika. Meta nitkellmu fuq kost għas-soċjetà, normalment niffukaw fuq il-kost għall-gvern. U fil-fatt f'Malta l-eżempju iktar importanti għax il-gvern għandu parti importanti mill-ekonomija tagħna. U impatti ta' saħħa u sigurtà, ta' accidents, ta' injuries, ta' mwiet fuq il-post ta' xogħol, il-balk tagħhom il-maġġoranza assoluta iġorhom il-gvern. Per eżempju, il-health costs, l-additional health costs, il-persuna weġġa fuq il-post ta' xogħol ħadduh bl-ambulanza tal-gvern, mar l-isptar, servizz tal-gvern, indukraħ, daru bih, fejquh, dawk huma kollha li għalkemm il-ħaddim mhux qed jarhom, imma minn x'imkien jiġu jiġu. U jiġu mit-taxxi u l-bolla tagħna. L-istess argument mela jekk persuna talbet claim għal-beneficju kemm ta' sickness, ta' unemployment, ta' injury, tal-romol, jekk miet fuq il-post ta' xogħol, hemmhekk ħejħorġu mill-vot ta' DSS, ta' Department of Social Security. Per eżempju, sena l-oħra kien hemm, skużawni 2020, għax ta' dis-sena ta' 2021 għadhom ma ħarġux kompluti, kien hemm 2300 u xi ħaġa iktar. Imma f'dawk l-2000 nżommhom 2300 li ma nikkomplikawx il-ħajja. 2300 għamlu talba lill-gvern il-balk tagħhom, il-maġġoranza tagħhom daħlu xi forma ta' sptar tal-gvern jew xi polyclinic, health center. Mela dawk, apparti li għamlu talba għal beneficju, kienu wkoll kost fuq il-servizzi li joffri l-gvern. Jiġu investigati numru kbir ta' accidents. Il-maġġoranza tal-accidents li huma serji ħaninvestigawhom il-gvern, jinvestigaw ukoll il-fatalitajiet kollha. Minn x'imkien investigation trid tiġib il-flus. Huwa mit-taxxi tal-poplu. Mela għandek l-OHSA qed iġib tiġi finanzjata mill-gvern, mill-budget tal-gvern, l-istess il-pulizija, l-istess l-inkjesti. Minħabba li jkun hemm dawk l-2300 ħaddiema mweġġajn li ma marrux għax-xogħol, li forsi mela dawk l-eżempji kollha li semmejt ma tħallsux ta' overtime, ta' bonuses, allowances, mela l-gvern ġabar inqas taxxi. Ħaddiema li ma baqgħux jaħdmu, mela l-gvern ġabar inqas bolla. Overall, kien hemm tnaqqir mill-kejk nazzjonali, mill-GDP. Fosthom importanti ħafna din li niftakruha, li jkun hawn numru kbir ta' accidents, ta' korrimenti, ta' fatalitajiet, ħajkonna inqas ħaddiema produttivi, inqas ħaddiema skilled. Mela s'issa tkellimt fuq in-negattiv. Però importanti li napprezzaw il-pożittiv. U meta tkellmu fuq pożittiv, tkellmu fuq il-benefiċċji. Għalfejn għandna nagħtu każ is-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol? Għalfejn għandna ninvestu? U normalment jinqasmu fuq żewġ livelli. Il-livell makroekonomiku bħala nazzjon mela, għalfejn jagħmel tajjeb għal pajjiż in ġenerali. U semmejt numru ta' eżempji tagħhom dawn
l-gvern kollu iktar minn fejn jinvesti, kollu iktar tħul, inqas ħaddiema li korru. Però hemm ikoll il-benefiċċji microeconomic, il-micro ġifieri fuq livell jew personali, però iktar normalment assoċjat mal-enterprise, mal-employer. U meta nitkellmu fuq employer hawnhekk l-iktar li niffukaw fuq dan l-argument ikun hemm it-tnaqqis fuq l-ispejjeż dawk li jista' tikkalkulhom, tangible jgħidulhom, kif ukoll spejjeż intangible li mhumiex tista' tikkalkulhom faċli. Però għall-employer in a nutshell jarhom bħala żieda fil-produttività u return fuq dawk l-investimenti li jagħmel fuq is-saħħa u s-sigurtà. U l-aħħar naħseb sentenza hija importantissima għall-employers li forsi qed isegwuna li kur jaraw żieda fil-produttività kif ukoll żieda fl-investiment li daħlu għalih. Semmej diġà productivity. Il-proċessi tax-xogħol tara iktar effiċjenza fihom, inqas intoppi, inqas waqfin, il-ħaddiem iktar ikunu parti mill-intrapriża. Għandek l-employees, il-ħaddiema mela, inqas jirtirawlek b'injuries, bil-sickness, bil-ximart forsi, u bihom il-ħaddiem baqa produttiv. Ma kellekx għalfejn daħħal ħaddiema ġodda. Għandek il-kwalità tal-prodott jew servizzi offruti. Ma kellekx għalfejn twaqqaf production jew terġa' tibdija jew inkella jagħmlu ħaddiema ġodda li forsi mhumiex daqshekk effiċjenti daqsħabhom. Għandek il-job satisfaction improvement tal-ħaddiema. Il-ħaddiema komdi u kuntenti li jaħdmu ma' dik il-kumpanija, mhux se jitilqulek. Għandek inqas legal costs semmejnihom l-ewwel costs li affettwaw meta jkun hemm każijiet kontra dik il-kumpanija. Però l-argument bil-kontra japplika wkoll. Mela inqas spejjeż legali, inqas multi, inqas forsi insurance costs. Importanti ħafna li l-isem tal-kumpanija jieħu xejra pożittiva. Għandek option inti jiena klient nista' nieħu s-servizzi ta' kumpanija tajba fis-saħħa u sigurtà jew nieħu s-servizzi ta' kumpanija ħażina. Wieħed hemm ċans li jagħmel il-ħsara, wieħed iktar diligenti l-ħaddiema, ħaddiema notfa, puliti, kompetenti. Lieħor jaġġel, forsi jagħmel il-ħsara, ma jlestilix on time, jiena bħala klient li l-minn ħanġib id-dar tiegħi jaħdem li. Option A jew option bil-ħażin. Naħseb kolħ naqblu li option A jittajjeb ħafna ħjar. Ma nkunx komplut f'tok bħal din li ma nagħtix ftit numri. Provajt ma nagħtix numri għax inkella tok tagħna tkun daqsxejn naħseb ta' dwejja u tedjanti b'ħafna numri. Però insemmilkom studju wieħed biss li dan sab, dan barrani mhux Malti, dan l-istudju sab li għal kull euro investit mill-kumpanija f'saħħa u sigurtà, jiġifieri għal kull ħaddiem f'sena partikolari, dik il-kumpanija rat return ta' 2.2 euros. Mela dan jissapportja, jiġifieri qed isostni l-argument kollu li ġibt li kemm importanti li ninvestu fis-saħħa u sigurtà. Veru li hija liġi, però apparti li hija liġi uridu nobduha, qed nagħti wkoll prova li eħe l-investiment fil-saħħa u sigurtà ir-rendi. Grazzi. Mela, illum ħa nitkellmu fuq il-polza ta' saħħa u sigurtà kif ukoll l-evalwazzjoni ta' riskju. Nixtieq inħares ftit jew nitkellem ftit fuq żewġ kwots partikolari. Meta nħarsu lejn is-saħħa u s-sigurtà xi kultant hemm it-tendenza li ngħidu isma' inċident kellu jsir u ma stajt tagħmel xejn fuq. Imma din hija sistema fejn inti qed teleb
li lek innifsek diġa. Jekk finnaħa l-oħra, ħna nibdew mill-prinċipju li kull incident jista' jiġi prevenut, hemmhekk diġa qegħdin fuq it-triq it-tajba biex aħna nibdew norganizzaw programm ta' saħħa u sigurtà biex nevitaw li jkollna incidenti fuq il-post tax-xogħol. Ħanibda ftit l-ewwel biex nitkellem fuq dak li hija l-polza saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Bil-liġi l-att 27 ipoġġi dawk li huma l-obbligi ta' min iħaddem. Primarjament aħna ngħidu dak min iħaddem irid jippreveni dak li huma perikli li huma fiżiċi, psikoloġiċi jew inkella b'xi mod li jistgħu jwaslu għall-mard fuq il-post tax-xogħol jew għall-mewt jew b'xi mod ta' korriment ieħor. U dan bħala prinċipju ngħidu li jevita dak li huma l-perikli jew ir-riski, jidentifika il-perikli assoċjati max-xogħlijiet speċifiċi, irid jevalwa dawk ir-riski li ma jistax jevita, irid jikkontrolla partikolarment dawk il-perikli kemm jista' jkun at source, kif ukoll irid jara li juhu l-miżuri neċessarji u prattiċi biex jiġu evitati jew jiġu imnaqsa dawn il-perikli. Ħanitkellem ftit fuq dik li hija l-polza tal-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Din fiha nnifisha trid tispjega kif min iħaddem ħaj immanaġġja dak li hija s-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol tiegħu. L-istess polza trid tkun ċara biżejjed u tgħid min għandu jagħmel xiex, meta u kif għandu jsir l-immanaġġjar ta' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-polza wkoll għandha tiġi imqasma u komunikata lil ħaddiema u kull tibdil li jsir fiha għandu jiġi trażmess bħala komunikazzjoni lil ħaddiema konċernati. Il-polza saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol għandha tliet partijiet prinċipali. L-ewwel parti hija dak li huwa statement tal-intenzjonijiet tal-management. Jiġri fejn il-management jikkomunika x'inhu l-commitment tiegħu li hija s-saħħa u s-sigurtà, kif ukoll ikun iffirmat mill-persuna tal-iktar kariga għolja fuq dak il-post tax-xogħol. It-tieni parti hija lista ta' ismijiet, pożizzjonijiet u rwoli ta' nies fuq il-post tax-xogħol u x'inhu huma r-responsabiltajiet speċifiċi tagħhom fejn jidħol is-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. It-tielet parti tal-polza tas-saħħa u sigurtà hija x'inhu huma l-arranġamenti prattiċi u kif inhu huma stabbiliti biex il-policy u l-għan ta' min iħaddem jiġi attwat finalment. Din tinkludi partikolarment l-evalwazzjoni tar-riskju li ħan nitkellem fuqha ftit iżjed tard, it-taħriġ tal-ħaddiema, kif ukoll l-arranġamenti ta' sinjali ta' sigurtà, ta' għodda, ta' armar li qed jintuża. Mela, ħammur ftit fl-iktar parti importanti, meta aħna nsemmu l-evalwazzjoni tar-riskju, xi kultant inħarsu lej xi ħaġa u ngħidu isma' ma di xinija. Primarjament din hija xi ħaġa, din hija eżerċizzju illi fih inti ħadd identifika perikli li jistgħu jkunu li sa tkun esposta lihom inti jew l-oħrajn. Tiddeċiedi kif ħadd naqqashom jew kif ħadd eliminhom. Ovvjament trid tiddeċiedi wkoll jekk inti għamilx biżejjed biex b'dak illi sar biex tinaqqashom u hux biżejjed biex persuna ma jkunx esposta l-inċidenti. Finalment, l-għan tal-evalwazzjoni tal-riskju hija dejjem li persuna ma jweġġax jew ma jimraċ fuq il-post tax-xogħol. Huwa obbligu ġenerali ta' min iħaddem illi jagħmel evalwazzjoni tar-riskju fuq il-post tax-xogħol. Din ħatejn il-min iħaddem biex jipoġġi miżuri, il-miżuri neċessarji biex jipproteġi l-ħaddiema tiegħu fejn jidħol is-saħħa u s-sigurtà tagħhom s'intendi. Bħala obbligu prinċipali dan joħroġ mill-att 27 tal-2000 li kien traspożizzjoni ta' direttiva Ewropea.
Il-kunċett kif qed primarjament jinsab fl-27, biss hemm liġijiet sussidjarji oħra, bħal pereżempju l-General Provisions li tiġi Legal Notice 36 ta' 2003, illi għandha materjal leġislattiv ieħor u rekwiżiti oħra fejn jitrattaw lill-ħaddiema kif ukoll anke lis-self-employed, partikolarment kif għandu jsir l-evalwazzjoni tar-riskju. Hemm ukoll regolamenti oħra li wkoll jitolbu li jsir evalwazzjoni tar-riskju, bħal pereżempju l-esposizzjoni għall-ħsejjes li jistgħu jkunu ta' ħsara, esposizzjoni għal sustanzi kimiċi u aġenti bioloġiċi, kif ukoll irid isir evalwazzjoni tar-riskju għal persuni ta' ċertu età, primarjament ta' dawk taħt 18-il sena, kif ukoll għal nisa tqal. Importanti li meta ssir l-evalwazzjoni tar-riskju illi min iħaddem irid iħares lejk il-persuni kollha li jistgħu jiġu effettwati mix-xogħol li qed isir, inklużi persuni illi jistgħu jkunu fuq il-post tax-xogħol ma mhumiex ħaddiema. Ħafna nies jaħsbu li meta biex tagħmel evalwazzjoni tar-riskju hija xi ħaġa komplikata ħafna. Fir-realtà huwa kunċett illi fl-essenzjalitajiet tiegħu huwa wieħed sempliċi ħafna. Infatti mingħajr ma nafu aħna nagħmlu l-evalwazzjoni tar-riskju kontinwament kuljum. Għandikom eżempju. Jekk inti tiġi biex taqsam it-triq, inti tibda tevalwa ċertu affarijiet, bħal pereżempju l-veloċità tat-traffiku li ġej mid-direzzjonijiet fit-triq, id-distanza tal-vetturi, il-bot minnek, il-wisa tat-triq, kif ukoll inti tevalwa inti stess l-abbiltà tiegħek fiżika li inti taqsam it-triq qabel tasal il-vettura. Allura f'dak il-każ aħna nħarsu lejn il-periklu, il-potenzjal, jiġifieri meta inti taqsam it-triq illi tittajjar minn karozza, u mbagħad dak il-periklu li identifikajna nevalwaw iċ-ċans illi dak il-periklu ħajwassal għall-accident, għall-inċident. Jiġifieri nevalwaw jekk hemm ħafna traffiku, allura nistgħu nikkonsidra ngħidu isma dan huwa riskju għoli, jew inkella l-triq hija vojta. Li għalkemm il-potenzjal li tajrek karozza baqa' hemmhekk, iċ-ċans huwa baxx ħafna x'il triq hija vojta. Dak hemmhekk ħajwassalna d-deċiżjoni għal dak li ngħidulu l-miżuri ta' kontroll. Ġifieri hemmhekk ħa niddeċiedu aħna jekk insibx mod alternattiv kif naqsam bħal pereżempju nsib zebra crossing jew traffic light għax ir-riskju huwa għoli wis biex sempliċement naqsam it-triq, jew inkella niddeċidix li it-triq hija biżejjed sigura kif hija li jiena naqsam. Ħafna persuni min ħadmu b'mod informali jagħmlu l-evalwazzjoni tar-riskju. Jiġifieri ħarsu lejn il-post tax-xogħol tagħhom jaraw li x'dak li huwa possibilment li jista' jwassal għall-inċident u jieħdu miżuri u jiddeċidu x'jagħmlu dak il-ħin u dak il-moment. Biss prinċipju kardinali fejn jidħol evalwazzjoni tar-riskju li dan għandu jsir b'mod formali. Jiġifieri mhux sempliċiment ninnotaw xi ħaġa u noħdu azzjoni fuqha, imma li nagħmlu evalwazzjoni sistematika tal-post tax-xogħol, naraw x'ħareġ minn dik l-evalwazzjoni u ovvjament mbagħad inkunu nistgħu nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna. Għalfejn għandu jsir risk assessment? Dan jiddependi skont regolamenti għalfejn ġi mitlub. Biss dejjem il-prinċipju tiegħu huwa li jipprevjeni inċidenti, ħsara l-persuna jew inkella xi forma ta' mard. Importanti li risk assessment jinżamm xi forma ta' rekord li dan sar, għax din tista' twassal. Li inti tista' titrażmetti dik l-informazzjoni lil ħaddiema jew ħaddiema li jiġu wara jew li ħajamlu l-istess xogħol u approva li inti bħala persuna min iħaddem għamilt xogħolok u identifikajt u evalwajt il-perikli fuq il-post tax-xogħol tiegħek
u għaw koll evidenza illi jinti dan l-affarijiet għamiltom. Għalfej irriduħ finalment, primarjament huwa obbligo legali, biss nafu wkoll illi huwa għodda effettiva ħafna biex tinti timmaneġja dawk li huma r-riski fuq il-post tax-xogħol tiegħek. Għalfejn biex ħadd ma jweġġa' jew jimrat. Nafu wkoll illi jekk isir b'mod tajjeb kif għandu jisir u kif titlob il-liġi, ħajjinċentiva l-komunikazzjoni bejn il-management u l-ħaddiema tiegħu, ħajjinċentiva wkoll dik li hija parteċipazzjoni soċjali fuq il-post tax-xogħol u l-involviment tal-ħaddiema biex itejbu is-saħħa u s-sigurtà tal-post tax-xogħol tagħhom. Meta jsir evalwazzjoni tar-riskju, irridu nżommu żewġ prinċipji f'moħħna. L-ewwel wieħed huwa li l-evalwazzjoni tar-riskju trid tkun strutturata, jiġifieri. Il-perikli kollha li huma rilevanti u r-riski għaw assoċjati magħhom irridu jkunu indirizzati għalfejn qed ngħidlek. Ġifieri ma nistgħux ma nħarsux lejn dawk li huma xogħlijiet sekondarji, għandikom eżempju. Jekk post ta' xogħol partikolari qed insemmu fabrika li jagħmlu jew jibnu xi ħaġa, ma rridux ninsew li hemm il-cleaners illi wara l-ġurnata tax-xogħol jew waqt il-ġurnata tax-xogħol qed jagħtu servizz ukoll. It-tieni prinċipju li dejjem irridu nżommu f'moħħna huwa illi meta nidentifikaw periklu jew riskju, irridu nibdew mill-prinċipju oriġinali li jiġifieri li nevitaw jew neliminaw dawk il-periklu. Jista' jkun il-riskju ma jistax jiġi eliminat kompletament imma nistgħu nikkontrollawh. F'dak il-każ irridu naraw u nieħdu deċiżjonijiet korretti. Irridu nħarsu wkoll meta sir evalwazzjoni tar-riskju. Jekk aħniex ħan evalwaw post, area partikolari, jew nkella biċċa xogħol partikolari. Jekk ħanħarsu lejn area partikolari jew area partikolari fuq il-post tax-xogħol, ħanħarsu lejn affarijiet li normalment huma perikli li jeffettwaw iżjed minn persuna waħda. Ma jfissirx illi meta nħarsu lejn evalwazzjoni tar-riskju ta' post, ma rridux inħallsu wkoll lejn il-biċċitta xogħol speċifiċi li jsiru f'dik l-erja. Ħanti jkun ftit eżempji fuq dawk li huma perikli jew riski li jista' jkollok f'erja partikolari, pereżempju, żlieq, wires fin-nofs li waslu għal dak li jgħidulhom trips jew waqgħat, partikolarment ikun użar, riski relatati ma' sigurta elettrika fuq post tax-xogħol, riskju wkoll li huma relatati ma' nirien fuq il-post tax-xogħol. Jista' jkollok pereżempju riskju relatat mad-dawl, nuqqas jew dawl żejjed fuq ferja partikolari. Meta nħarsu lejn evalwazzjoni tar-riskju li hija speċifika dak li ngħidula task-based, inħarsu lejn affarijiet oħra li huma assoċjati primarjament max-xogħol li qed isir minn dak il-ħaddiem. Ftit perikli bħalhom jista' jkunu perikli relatati mal-elettriku, perikli relatati ma' aġenti bioloġiċi, partikolarment pereżempju jekk taħdem fis-sptar jew taħdem f'ċertu areas fejn inti tiġi ma' kuntatt ma' fluids, body fluids, riski kimiċi, radjazzjoni, għandil jew irfieħ, riski ta' waqgħet mill-għoli, partikolarment fejn ma jkunx hemm poġġamani jew inkella xi forma ta' railing ieħor. Meta nħarsu lejn l-evalwazzjoni tar-riskju, aħna hemm approċċ li ngħidulu ta' ħames tappi. L-ewwel tappa hija li inti tidentifika l-perikli fuq il-post tax-xogħol tiegħek. It-tieni tappa hija li inti evalwa u tagħmel prioritizzazzjoni ta' dawk ir-riski għalfejn qed ngħidlek. Għax inti meta għandek lista ta' perikli, ovvjament, trid tara li l-iktar perikli gravi ta' priorità għolja jiġu ikkontrollati l-ewwel.
Il-tielet hija li inti, il-tielet tappa hija li inti tiddeċiedi x'azzjonijiet preventivi ħad tieħu fuq dak il-perikli. Ir-raba' tappa hija li inti tieħu azzjoni. U hawnhekk nixtieq naqgħad ftit mal-polza li fejn kienet tgħid isma' inti trid tara min ħajagħmel xiex, meta u kif. Il-ħames tappa u di wkoll taqgħad mal-polza hija li inti jkollok situazzjoni fejn inti tagħmel monitoraġġ ta' saħħa u sigurtà. U wkoll tagħmel review ta' sitwazzjonijiet. Pereżempju, jekk jien għamilt l-evalwazzjoni tar-riskju tiegħi, imma xorta kelli inċident fuq il-post tax-xogħol, irid immur lura għal dak l-evalwazzjoni tar-riskju. U nara hekk hemm xi ħaġa li jiena qabżitli. Meta qed nagħmel l-evalwazzjoni tar-riskju. Ħanidħol ftit fid-dettall dak li huma perikli u ftit eżempji tagħhom. Qabel semmejt il-perikli bioloġiċi daw jistgħu jkunu bakterja, infezzjonijiet virali, infezzjonijiet ma' ikkawżati minn parassiti jew inkella anke mard infettiv. Għandek ukoll dak li huma perikli kimiċi. Trabijiet, fibri, gassijiet, likwidi li jistgħu jkunu aċdi jew korrożivi xorta, għandek dak li huma perikli fiżiċi. Ħsejjes eċċessivi, vibrazzjonijiet eċċessivi li jistgħu jagħmlu ħsara lill-bniedem, l-estremitajiet tat-temperatura, semmejt qabel ukoll id-dawl eċċess jew nuqqas ta' dawl fuq post tax-xogħol, hemm ukoll dak li huwa esposizzjoni għal radjazzjoni, xemx, magnetiżmu. X-rays, per eżempju, għandek ukoll dawk li huma perikli mekkaniċi. Semmejt qabel slips u trips, żliq, imma jista' jkollok sitwazzjonijiet fejn inti tiġi f'sitwazzjoni fejn partijiet tal-ġisem jiġu mafġa jew inkella fejn ikun espost tal-qatat jew inkella tingis. Hemm ukoll dawk li huma perikli dak li ngħidulhom psikosoċjali, stress fuq il-post tax-xogħol, possibilment violenza fuq il-post tax-xogħol, bullying, harassment, jew fastidju, dan il-fastidju jista' jkun anke sesswali li jista' jkun kawża ta' jew periklu fuq il-post tax-xogħol, jista' jkollok ukoll dawk li huma problemi organizzattivi, il-kwalità jew il-kwantità tax-xogħol li qed tagħmel. Li wkoll jista' jiġi kkonsidrat fl-estremitajiet tiegħu bħala periklu li jista' jwassal ħsara fuq il-post tax-xogħol. Għandek ukoll dawk li huma perikli ergonomiċi, id-disinn tal-istazzjon tiegħek ta' fejn taħdem, il-mod kif iżżomm ruħek fuq l-istazzjon tiegħek, fuq il-mejda, it-qandil, jew inkella anke dawk ix-xogħlijiet li huma ripetittivi ħafna li jistgħu jwasslu partikolarment fleet għal dak li huwa cardial tunnel syndrome, carpal tunnel syndrome, per eżempju. Importanti li wkoll meta nagħmlu l-evalwazzjoni tar-riskju ma nħarsux biss lejn x'jista' jwassal għal ħsara, imma min huwa f'riskju li jista' jweġġa. Dawn jista' jkunu l-ħaddiem għan nifishom li huma primarjament il-persuni li jista' jweġġa, ma jista' jkollok kuntratturi fuq il-post tax-xogħol tiegħek, viżitaturi fuq il-post tax-xogħol. Semmejt qabel minn inaddaf, jista' jkollok ukoll l-istaff li jagħmel manutenzjoni fuq il-post tax-xogħol li dawn kif qed qabel nistgħu nikun ħafna drabi nħarsu lejhom lejn xogħlijiet sekondarji. Mela meta identifikajt il-perikli u min jista' jiġi imweġġa minn dawk il-perikli u jista' jiġi effettwat, imbagħad irridu nagħmlu l-prioritizzazzjoni tagħna u nevalwaw dawk il-perikli. U kif qed qabel li rrid isir hija li naraw il-frekwenza tagħhom, il-probabilità u kemm jista' jkun sever inċident b'dak il-periklu speċifiku. Kif qed qabel, ovvjament dawk il-perikli rridu nevalwawhom, naraw hekk mhumiex aċċettabbli, jekk mhumiex aċċettabbli. Irridu naraw kif ħan ikkontrollawhom, kif ħan ittrasferixxu l-periklu. Pereżempju, li proċess li huwa storbjus ħafna,
u li ma nista nagħmel xejna x'ħajibqa' storbjuż, jiena niżolah ferja fejn either persuni, ikun hemm inqas persuni esposti jew inkella fejn jista' jsir mingħajr ma jkunu esposti totalment ħaddiema. U primarjament nevitaw ir-riskju. Eventualment irrid niddeċiedi xi prevenzjoni, x'azzjonijiet preventivi rrid nieħu. U l-liġi tagħmilha ċara li inti rrid tibda milli tevita jew dak ir-riskju, tevalwa dawk ir-riski li ma tistax tevithom, tiġġielithom kemm jista' jkun qed sors, tadatta x-xogħol speċifiku għall-individwu kemm jista' jkun nadatta għall-progress teknoloġiku. Naraw illi nibdlu proċess perikolus ma proċess inqas perikolus, niżviluppaw polza preventiva, kif tkellimna qabel, naraw li nagħtu kemm jista' jkun protezzjoni kollettiva minn flok li mmorru għat-tradizzjonali u nagħtu l-personal protective equipment l-ewwel. U importanti wkoll li aħna nagħtu struzzjonijiet ċari u tajbin lil ħaddiema kif għandhom jaħdmu. Mela finalment meta ddeċidejna rridu naraw li noħodu azzjoni. Hawnhekk ħanerġa' nfakkar. Il-polza fejn trid tispeċifika min ħajamel xiex, kif u meta. Ġifieri, l-implementazzjoni ta' dak kollu li issa identifikajna, evalwajna u ddeċidejna rrid isir, sa fl-aħħar mill-aħħar rrid isir. Rrid naraw min ħajamlu, sa meta, il-biċċa xogħol jew il-miżuri biex nikkontrallaw il-periklu għandhom isiru, u ovvjament irridu niddeċiedu il-budget jew ir-riżorsi li hemm bżonn biex dawn l-affarijiet isiru. Ovvjament hemm numru ta' kontrolli li nistgħu nikkonsidraw. Kontrolli ta' inġinerija, ovvjament hemm l-ilbis protettiv, taħriġ u istruzzjoni, method statements ta' kif għandu jsir ix-xogħol. Jista' jkun il-proċess partikolari għandu bżonn xi ħaġa żjed speċifika, allura hemm dak li ngħidulu a permit to work system. Fejn inti minkejja li kun għamilt evalwazzjoni ta' riskju qabel, terġa' kważi kważi tagħmel evalwazzjoni żjed fil-fond għal dik il-biċċa xogħol li ħassir dak il-moment. Ovvjament kontrolli biex jgħinu biex ikun hemm inqas inċidenti fuq post tax-xogħol jirrigwardaw ukoll sinjali fuq il-post tax-xogħol u informazzjoni. Ukoll miżuri oħra bħal pereżempju taħriġ fl-ewwel għajnuna fuq post tax-xogħol il-kaxxi tal-ewwel għajnuna li ħajjgħinu biex inti tnaqqas il-gravità ta' sitwazzjoni. Finalment meta sar kollox, jiġifieri saret l-identifikazzjoni, l-evalwazzjoni u implementajna l-kontrolli, irridu naraw li dak li għamilna baqa effettiv. L-evalwazzjoni ta' riskju huwa importanti li b'mod regolari tiġi reviżjonata. Li naraw li dak li ħsibna fih identifikajna u kkontrollajna baqa' jiġi kontrollat b'mod tajjeb. Jiġifieri tajjeb li nħarsu jew nikkonsidraw jekk kien hemm x'tibdil sinifikanti jew fl-organizzazzjoni jew inkella anke fil-proċessi li hemm fuq il-post tax-xogħol, jekk kien hemm xi inċidenti li jistgħu jwaslu li dak li konna ħsibna fih qabel mhux suffiċenti, kif ukoll biex naraw li dak li konna ktibna fl-evalwazzjoni ta' riskju oriġinarjament għadux rilevanti jew le. Kif qed qabel ukoll importanti li risk assessment ikun dokumentat. Għax dan ħajwassal biex inti tagħti informazzjoni lill-persuni konċernati, ħajwassal biex inti tevalwa jekk dawk il-miżuri li kont introduċejt għadhom x'validi. Ħatara wkoll li ħajwassal biex ikun għodda ta' supervizjoni anka u prova
illi daw l-affarijiet saru meta l-autoritajiet jitolbu li jiċċekjawhom. Ukoll huwa bażi fejn inti tista tirrevedi l-miżuri skont it-tibdil li sar. Aħna meta nħarsu lej l-evalwazzjoni tar-riskju, nħarsu lej stadji ta' kontroll tar-riskju wkoll. Ġifieri nibdew milli jsir l-evalwazzjoni tar-riskju, li mbagħad tipprovdi taħriġ informazzjoni neċessarja, partikolarment dik li tiġi speċifikata fl-evalwazzjoni tar-riskju, timplementa l-miżuri ta' kontroll kif jiġu speċifikati fl-evalwazzjoni tar-riskju, tiżgura illi l-ħaddiema jifmu x'inhuma l-miżuri tal-kontroll, tagħmel monitoraġġ skont l-eżiġenzi tal-evalwazzjoni tar-riskju, tirrevedi u jekk hemm bżonn tintroduċi azzjonijiet korrettivi ġodda, ovvjament tirrepeti l-proċess sħiħ. Meta tgħid nirrepeti l-proċess sħiħ ma jfissirx li tagħmel kollox mill-bidu imma inti tara l-evalwazzjoni tar-riskju fejn hemm bżonn tiġi reveduta jew tiġi repetuta. Grazzi. Il-luħa nitkellmu rigward il-prinċipji ġenerali ta' prevenzjoni fejn tidħol saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. U l-wieħed l-ewwel mistoqsija li jagħmel imma dawn il-prinċipji huma prinċipji li l-liġi titlob li wieħed irid jimxi magħhom bil-forsi huma xi prinċipji li wieħed jista' jekk irid iżomm magħhom, jekk ma jridx ma jżomm magħhom. Le dawn huma rekwiżit legali li joħorġu kemm mill-direttiva 89/391 tal-Unjoni Ewropea, id-direttiva ta' 12 ġunju tal-1989, kif ukoll kif ġiet trasposta fil-liġi Maltija kap 424 jew kif ħafna jirreferu għalih l-att 27 ta' s-sena 2000. F'dan l-att tajjeb insibu x'inhu huma l-obbligi ta' min iħaddem. U fost dawn l-obbligi li l-liġi qiegħda tindika li huma jistieħu fuq min iħaddem, tindika wkoll disa' prinċipji li wieħed għandu juża biex jibni l-istrateġija li bija jkun ħajmexxi s-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri meta jkun qed jibni din l-istrateġija fuq dawn il-prinċipji, jkun qed jibni strateġija sodha u barra li jkun qed ikun mal-liġi, jkun qed jittempra ruħu mal-liġi, ukoll jkun qed jissigura li jkun qed jagħti l-aħjar attenzjoni fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà. L-artiklu 6 teknikament isemmi disa' prinċipji bħala prinċipji ta' prevenzjoni ġenerali u issa ħanibdew indurruhom wieħed wieħed. L-ewwel prinċipju huwa li wieħed irid jevadi r-riskju. Xi tfisser? Mela, din hija iktar prinċipju ta' mentalità. Irridu ndaħlu l-mentalità li r-riskju mhuwiex xi ħaġa li nistgħu noħolqu kompromess miegħu. Ir-riskju irid dejjem jiġi indirizzat u eliminat u kontrollat. U dejjem qed ngħidu jiġu eliminat u kontrollat, dejjem jiġi kontrollat skont il-ġerarkija tal-kontrolli li anke l-istess att u l-istess artiklu 6 tal-isfel jindika kif wieħed għandu jikkontrolla dawn ir-riski. Li wieħed idaħħal din il-mentalità u jopera taħt din il-mentalità li jrid jevadi kemm jista' jkun, mhux kif jista' jkun dejjem irid jevadi r-riskju, taf twassal li persuna jew min iħaddem ikollu bżonn jerġa' jara l-operat tax-xogħol tiegħu u jekk ikun hemm bżonn jibdel l-operat tax-xogħol tiegħu. Tajjeb li pereżempju wieħed isemmi eżempju li xi ħadd għandu xogħol li jnaddaf it-twieqi fil-għoli.
L-ewwel ħaġa li tista' tiġi f'moħħok hija li għandu bżonn juża slielen, però slielen ħajofru periklu għal ħaddiema għal daqstant hawnhekk mela allura biex nevitaw dan il-periklu li daw slielen jistgħu jippreżentaw lil ħaddiema li nerġgħu immurru lura fuq id-drawing board naraw it-teknoloġija llum xogħodda ġdida ġiet żviluppata biex nelleminaw kom jista' jkun il-periklu kollu nelleminaw slienen u nużaw pereżempju reach and wash systems li ġew żviluppati biex il-ħaddiem ikun jista' jaħdem mil-livell tal-art. Allura għal daqstant hawnhekk inti kompletament evitajt ir-riskju. Ħammarru għat-tieni prinċipju, u t-tieni prinċipju hawnhekk qiegħed jitlob biex jiġi identifikat dak il-periklu u r-riskju li huwa assoċjat max-xogħol. Max-xogħol li inti qed tagħtil il-ħaddiema tiegħek jew x-xogħol li qed tagħmel inti. Tajjeb hawnhekk niftakru illi l-obbligi huma mhux biss fuq minn iħaddem però anke fuq minnu self-employed għandu l-obbligu li jħares is-saħħa u s-sigurtà tiegħu u kemm minnu self-employed u kif ukoll minnu jimpjega lil ħaddiema tiegħu ukoll irid jissalvagwardja. Jekk xi terzi jistgħu jiġu affettwati mix-xogħol li qed jagħti lill-ħaddiema tiegħu. Jiġifieri hawnhekk hija umbrella daqsxejn iktar wiesa illi mhux biss iridu nissalvagwardjaw is-saħħa u s-sigurtà tagħna u tal-ħaddiema tagħna, però jridu nissalvagwardjaw ukoll jekk hemm xi terzi jistgħu jiġu affettwati minn dan ix-xogħol, allura rridu nidentifikaw dawn ir-riskji u dawn il-perikli u nindirizzawhom. Mela hawnhekk it-tieni prinċipju huwa li dejjem irid isir dak il-valutazzjoni tal-riskju sabiex dawn il-perikli, dawn il-riski jkunu identifikati u indirizzati kif suppost. U ħammarru għat-tielet prinċipju. It-tielet prinċipju qed iżommna l-istess fuq il-valutazzjoni tal-riskju. Però issa hawnhekk daħal naqra iktar fil-dettall u qed jgħidilna fuq il-valutazzjoni tar-riskju ta' dak ir-riskju li ma jistax jiġi evitat. Jew inkella ma jistax jiġi eliminat kollu jibqa' xi daqsxejn riskju fix-xogħol. Nerġa' nirrepeti dak li diġà għedt, ma nistgħux nilħqu l-ebda kompromess mar-riskju jew mal-periklu. Irridu nikkontrollaw assolutament u qatt ma nistgħu nħallu lil ħaddiema jew il-ħaddiem jiġi f'kuntatt ma' dan ir-riskju. Jew inkella naċċettaw illi jkun hemm xi ammont ta' ħsara minima kemm minima. Assolutament il-prinċipju huwa ċar illi rridu nagħmlu din il-valutazzjoni speċifika ta' dan ir-riskju speċifiku sakemm neliminawh totalment. U ħanimxi għal-raba prinċipju. Raba prinċipju jgħidilna biex nikkumbattu ir-riskju mill-eruq tiegħu. Xi tfisser? Mela, jekk għandna makkinarju li għandu guards neqsin, wieħed awtomatikament allura naraw li daw il-guards jridu jitwaħlu. Però jista' jagħti l-fatt illi il-proċess ta' kif isir ix-xogħol ikun qed jippreżenta r-riskju, mela hawnhekk mhux bil-fors iridu nintrabtu meta nagħmlu l-valutazzjoni tar-riski ma' dak li huwa evidenti, ma' dak li huwa fiżiku forsi nistgħu naraw bajnejna. Irridu noqogħdu attenti li meta qegħdin nikkumbattu lir-riskju qed nikkumbattu dak ir-riskju wkoll li jista' joħloq stress fiżiku, li jista' joħloq stress psikoloġiku. Mela allura dejjem irridu nikkumbattu lir-riskju mill-eruq tiegħu minn fejn qiegħed joriġina. Jekk qiegħed joriġina minħabba li proċess tax-xogħol huwa ħażin, mela allura rridu nindirizzaw il-proċess tax-xogħol. Jekk qiegħed jirriżulta minħabba nuqqasijiet ta' xi guards jew ta' xi affarijiet oħra, ta' xi tip ta' protezzjoni, ta' barriers, allura hemmhekk ħanarawhom iktar faċli, ħanarawhom iktar malaj u ħanindirizzawhom forsi iktar malaj. Però tajjeb illi meta qed nikkumbattu r-riskju mill-eruq tiegħu rridu naraw ukoll dak li forsi jkun daqsxejn iktar astratt milli jkun fiżiku qed naraw quddiemna. Il-ħames prinċipju jitlobna biex nibdlu dak li huwa perikolus ma' dak li huwa inqas perikolus u ma' dak li huwa aktar inqas perikolus jew mhux perikolus.
Eżempju ħafif li wieħed jista' jispjega din hija li jekk qed insemmu fuq kimika jew materjali li huma perikolużi tajjeb li wieħed dejjem iżomm ruħu aġġornat ma' r-riċerka ma' x'inhu jiġri fl-industrija, fl-operat tax-xogħol tagħna u x'qed ikun żviluppat għala. Għax inti għandek proċessi li għalkemm huma kkontrollati l-kimiċi tagħhom xorta huma perikolużi u jistgħu jkunu ta' perikolużi. Ta' periklu għal ħaddiema. Jekk dawn jinbidlu u hemm kimiċi oħra, materjali oħra ġodda li huma ta' inqas periklu jew inkella mhumiex periklu, aħna obbligati allura dan il-prinċipju illi neliminaw il-proċess l-antik u nintroduċu materjali jew kimiċi ġodda li huma inqas perikolużi jew inkella li mhumiex perikolużi għall-aħħar. Is-sitt prinċipju qed jitlobna biex nagħtu priorità lill-protezzjoni, lill-miżuri ta' protezzjoni kollettiva fuq miżuri ta' protezzjoni individwali. X'qed jitlob dan il-prinċipju? Dan il-prinċipju, jekk ħanagħtu l-eżempju ta' sitta kostruzzjoni, pereżempju, jiena jaf ikolli ħaddiem li għandu bżonn jagħmel xogħol fit-truf fejn jista' jippreżenta ruħu baqgħet mill-għoli. Mela hemmhekk għandi hazard, hemmhekk għandi risk, għandi periklu u ħan indirizzah. U jekk ħan indirizzah billi intih il-harness, ħan kun indirizzajtu verament, però ħan kun indirizzajtu għall-individwu. Ma nkunx indirizzajtu għal ħaddiema l-oħra kollha li għandi fuq is-sit. Ħafna nies mitlistaqsihom x'inhi health and safety. Jgħidulek health and safety hija li ttieħ il-PPE u tara li jilbisha u tara li di tibdi li llum meta titqatta. Il-PPE, il-Personal Protective Equipment, huwa tajjeb li jkun parti minn miżuri li aħna niedu biex nimmitigaw u nnaqsu r-riskju, però m'għandhomx ikunu l-unika ħaġa għala. Għax kif qegħdin naraw hawnhekk, jekk jiena ħanagħti harness lill-ħaddiem biex ma jaqax mill-għoli, il-ħaddiema l-oħra xorta ħallejthom esposti. Mentri jekk jiena meta niġi biex nimmitiga il-periklu ta' waqgħet mill-għoli minn dan is-sit ta' kostruzzjoni u nagħmel ir-railing mat-trufijiet kollha kull fejn hemm possibilità waqgħet mill-għoli u nagħlaq il-bokok kollha, mela allura hemmhekk inkun qed nieħu miżuri kollettivi għax qed nipproteġi lill-ħaddiema kollha li għandu dan is-sit. Jiġifieri dan il-prinċipju teknikament qed jgħidlek illi meta inti qed tagħmel il-valutazzjoni tar-riskju u qed tara x'riskji għandek inti ma taħodhomx b'mod individwali però taħodhom b'mod kollettiv ħalli inti dejjem iġġib kemm jista' jkun l-operat tax-xogħol jaħdem fl-iktar mod safe u tanqas periklu għal ħaddiema. U niġu għas-seba' prinċipju. Is-seba' prinċipju u naqra twil illi qed jitlobna biex naddattaw ix-xogħol għal ħaddiem. U mhux naddattaw il-ħaddiem għax-xogħol, qed jitlobna fejn x'ninvolvu lill-ħaddiem fejn jidħol id-diżinn tal-post fejn qed jaħdem. Biex ninvolvu lill-ħaddiem meta aħna ħanibdlu l-equipment jew ħanagħżlu xi tip ta' equipment. U jitlobna wkoll sabiex kemm jista' jkun u prattikament u possibbli fejn jidħol xogħol monotonu wieħed ikun jista' inaqqas dan ix-xogħol monotonu għax kif ħanitkellmu x-xogħol monotonu jista' jwassal li minnu fih ikun qed joħloq periklu lil ħaddiem. Mela tajjeb hawnhekk ngħidu illi naħseb kull wieħed u waħed minna xi darba għamel xogħol monotonu u repetittiv. U bla ma trid wara ċerta ħin inti tispiċċa fuq dak li ngħidulu bl-autopilot. Laqqas kun taf xi qed tagħmel, kun qed tagħmlu tant ikun xogħol monotonu u repetittiv, però ma tkunx taf kif qed tinteretta ma' xogħol u jekk hemm xi periklu, jekk hemm xi riskju, iċ-ċans li ta' korriment huwa ħafna ikbar. Allura tajjeb illi wieħed jara x'miżuri jista' jieħu biex dan ix-xogħol monotonu u repetittiv inaqsu jew inkella iqasmu fuq diversi ħaddiema għalli l-exposure tal-ħin għax-xogħol repetittiv u monotonu jonqos kemm jista' jkun u dak li jkun jibqa' jagħmel dak ix-xogħol x'in ikun għadu alert u ma ntuħx iċ-ċans illi jidħol f'monotonija, jidħol
f'ċirku ta' indifferenza għal dak li qed jagħmel bil-periklu għalih innifsu li jista' iweġġa'. Tajjeb ukoll illi jekk hemm productions dawn ir-rati ta' produzzjoni jiġu wkoll diskussi anke mal-ħaddiema. Tajjeb li jiddiskussi mal-ħaddiema xi l-ħaddiema jistgħu jagħtu anke l-input tagħhom mill-esperjenza li huma din jinterettaw dejjem max-xogħol kif jistgħu jilħu l-oġġettivi tal-management mingħajr ma l-management jagħmel pressjonijiet żejda fuq il-ħaddiema li jkun qed joħroq ċerta stress, li jkun qed joħroq ċerta anke friction. Allura hawnhekk wieħed dejjem isib l-aħjar metodu ta' komunikazzjoni u jieħu l-idejat ta' kulħadd għall-aħjar interessi ta' kulħadd. U issa ħanimxu għal tmien prinċipju fejn qed jgħidilna biex naddattaw it-teknoloġija, il-progress tat-teknoloġija tajjeb fl-interess tal-occupational health and safety. Teknoloġija dejjem mixja l quddiem, l-affarijiet inħin kollu jinbidlu, pero għandna tendenza li kultant għax inkunu investejna ma nimxux mal-progress teknoloġiku. Jista' jagħti l-fatt li ċert apparati nkunu xtrajnieh fil-bidu tal-operat tax-xogħol tagħna għax ikun jaqblilna li nixtruh dak iż-żmien second hand, però illum hemm apparat li hu iktar safe, illi għandu iktar safety in design, apparat illi hu maħluq huwa ddisinjat fuq esperjenzi mela importanti illi dejjem nimxu abrest ma' t-teknoloġija kif qiegħda tiżviluppa, mhux qed nitkellem fuq biss it-teknoloġija tal-mekanika, tal-inġinerija, qed nitkellem fuq it-teknoloġija wkoll elettronika. Illum bl-avvanzi teknoloġiċi anke li saru fid-dixxiplina tal-ergonomics, l-ergonomija, tajjeb li wieħed jara x'hawn ġdid fis-suq, x'qed jiġi introdott, x'qed jiġi prattikat, ħalli meta jkun qiegħed jagħmel, kemm l-evalwazzjoni tar-riskju. Ikun jista' juża dawn it-teknoloġiji bħala introduzzjoni ġdida biex inaqqas kemm jista' jkun ir-riskju u l-perikli, kif ukoll meta jkun qed jagħmel l-auditing tal-valutazzjoni tar-riskju, importanti li jara li jekk kien hemm ċerta żviluppi teknoloġiċi daw jista' jintroduċihom, jista' jużhom biex ikompli saħħaħ l-istruttura tas-saħħa u sigurtà li huwa jkollu fuq il-post tax-xogħol tiegħu. U fl-aħħar niġu għad-disa' prinċipju. Id-disa' prinċipju jitkellem fuq l-iżviluppar ta' policy preventiva li tikkaverja wkoll it-teknoloġija għal fini ta' health and safety fuq il-post tax-xogħol. Din il-policy hija importanti ħafna. Din il-policy għandha tkun speċi ta' kuntratt soċjali bejn min iħaddem u l-ħaddiema tiegħu. Fejn min iħaddem qed juri l-commitment tiegħu sħiħ lejn il-politika ta' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol, lejn l-interess li hu għandu lejn il-ħaddiema tiegħu li ma jkorrux fuq il-post tax-xogħol, li ma jimirdux minn fuq il-post tax-xogħol. Ukoll il-ħaddiema minn naħa tagħhom ikunu qegħdin jipparteċipaw f'din il-politika fejn ikunu qegħdin jagħtu l-kontribut tagħhom lejn l-employer, lejn il-post tax-xogħol tagħhom biex iżommu dak li qed jiġi mibni minn ħaddiemhom u jagħtu l-input tagħhom lil min iħaddimhom biex dejjem iżommuh alert, iżommuh qed brest jew ta' xi teknoloġija ġdida, jew ta' xi żvilupp ġdid li jinqala' wara nbidel xi proċess tax-xogħol. Mela hawnhekk importanti illi lil ħaddiem għandhuhom dik iċ-ċerta tip ta' kontroll, intuhom ċerta involviment għax huwa pruvat anke minn studji li saru illi meta il-ħaddiema ittijhom dan l-involviment u ttijhom dan il-commitment minn naħa tal-management ħajuru iktar dispożizzjoni lejn illi jgħinu fil-istruttura tal-saħħa u sigurtà u anke fil-prestazzjoni tal-produzzjoni tax-xogħol tagħhom. Nirringrazzjakom. Grazzi tal-segwitu dan il-webinar, ċertament l-informazzjoni kien hemm ħad tkun utli għalikom u f'każ li jkollkom bżonn ta' aktar informazzjoni għamlu kuntatt mal-awtorità
Importanti dejjem li nieħduh ħsieb is-saħħa u żgurta tagħna u ta' min nistiġa fetwat mill-azzjoni tiegħu u missjoni tagħna. Grazzi.